Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Sorry. Biex nkun Zgur ma nkunx ħalqeni xef. Rajt. Tista' tixrob taqgħod il-podcast. Mhux fl-introduzzjoni. Grazzi Miirko. Grazzi lilek Sayan napprezza ħafna. Aċċettat ħafna biex niddiskutu. X'di tkun eċċettat sieħbi kalma rajt chill. Ma nieħu pjaċiru għax nara fuq l-internet jiddiskuti l-UFOs, jiddiskuti il-mushrooms, u nibda ngħid il-losti ħankun fuq il-programm ta' Sayan. Xi trid iżjed minn hekk? Le ma ċillu. Fis-sens. Miirko, rajt klip tiegħek mort l-Amerika. Nasa kera ħafna l-era għax kol fejn ammur dal-aħħar kolħat ma konx naf li titkellem Spanjol daqshekk tajjeb jew xi żgmar ta' Min fejn ħadtu l-Ispanjol? Televiżjon? Ħanejdlek dak bdejt. Naqmin kollox ta' ngħidlek idri dak bdejt. Fil-Form 1 tażel is-suġġetti u tażel żewġ lingwi fil-Form 1 fejn konna aħna. Spanjol u Ġermaniż kont tażil tiena. Kont l-unika student li jażel dawk iż-żewġ lingwi għax tipo ħadd ieħor jgħidlek Taljan Franċiż, Franċiż Spanjol. Ma tantx issib Spanjol u Ġermaniż. U jisu għamilt sal-form to tipo interessat imma ma nafx eżatt kif ħanetgħallem sew u hekk il-Ġermaniż ma tantx kont tajjeb fil-ħax il-sentence structure tal-Ġermaniż issa qed tagħmel il-mezz, onestament. Diffiċli u jisu qatt ma ħajjarni daqshekk. Wunderbar. Eżatt. Mbagħad fil-Form 3 morna exchange tal-iskola, morna ħiħon li qed fit-Tramuntana ta' Spanja. Reġjun jismu Asturias. U vera ħadd pjaċir bil-kultura ta' dawn in-nies, speċjalment ta' Tramuntana, issa Spanja dort mhux ħażin. Imma minn hemmhekk jisu nitkellem mal-istudenti u hekk huma l-ġenituri tagħhom ma jkollhomx Ingliż tajjeb għax ma jkunux studjaw l-iskola. U jis nitħajjart u bdejt Duolingo u hekk u x'nafin. U jisu minn hemm u minn hawn isni ossessjonajt biha minn li nitgħallem l-Ispanjol. By no means am I saying li l-Ispanjol tiegħi huwa xi perfett ta' ġifieri, imma jien naħdem ħafna bil-patterns, ġifiri, moħħi jirrekonoxxi ħafna l-patterns. U isna bqajt nossessjoni nisma' l-futbol, nisma' l-podcast, intervisti, u jisu minn hemm u minn hawn jisu tallimtu, issa n-rasteta ħafna ġifiri, inni ma nipprattika sew naħseb fuq 3 snin. Imma jisu kif taqbad tgħid muscle memory, jisu hekk. Imma eżempju għandu ħafna minnhom it-Taljan ukoll. Għandu ħafna mit-Taljan, ifhem, allura Qarbi wkoll. Eżatt, imma l-ironija hija illi min ikun Malti jisu ġeneralment ħajkun jaf it-Taljan, issa jiena Mhux kulħadd. Nifmu u forsi nġaħġaħ xi ħaġa jekk nkun imsiefer l-Italja jew hekk, erba' tiklim l-emmulaw ġifieri. It-tfal tal-ġenerazzjoni, in-nies tal-ġenerazzjoni tiegħi ġifieri li għaxna 90s. Konna noqogħdu naraw l-ostja Italja hawnna. Eżatt. U daw. Meta kont żgħir kont nara l-gormiti fuq insejt fuq ir-rajuno. Ma nafx x'inhu. Ma jisom hawn kellhom daw collection figures ġiżżar mbagħad kont fissajt fuqhom qed nara. Mhux ta' żmien inti żgħar. Le. Insomma, mis-serija fuq daw l-affarijiet jien ma tantx jiena ma dak niftakar nara Dragon Ball bit-Taljan ftejt meta kont żgħir imma mhux inni l-insejtu ta' ġifieri. Onestament il-passjoni tiegħi l-Ispanjol
minn Dora u minn Diego beda. Ġifieri, swewwa xi ħaġa. Ħola, Sajdora. Ħola, Sajdora, u mbagħad jiġi Boats, u mbagħad jiġi dak l-Ostia Fox jisraq. Rajta tajb il-Dora. Rajt, hemm xi ċene, ma nafx l-istess wieħed, hemm xi 6 episodes ta' Evil Dora. U hemm minnhom eżempju ta' parsi Dora kibret. U b'xi mod ġifieri saret sexy malla di u tal-Adult Swim. Naħseb iva, eżatt. Dak għandhom l-Adult Swim, imbagħad hemm xi ċenel ieħor insejġ isma' tal-Adult Swim ta' atturi. Eżatt. Backpack Eżatt. Dak ta' Adult Swim, insomma Adult Swim kollha minn daw ta' Robot Chicken kollha tajbin. Ejwa tad-doluri. Jisek iktar bħali inti segwi affarijiet minn ta' barra mill-li. Għax jisu Malta, ħanajlek dal-axar minn dubdow il-podcast tipa Malta. Jisu insegwi, fimt ħanajlek, onestament, tipo ironikament naħseb wieħed mill-liżiet segwit bajtu bejke ma tantx insegwih, nirrispetta ħafna li għamlu ġifieri. Għax huma they went against the norm. Imma mhux l-istil tiegħi, imma pereżempju podcast pal tiegħek, podcast pal ta' John Tariki. Tista' titkellem free. Tista' titkellem open. Eżatt, dik tista' tidej. Fuq it-television. Il-television Malta diżastru. Diżastru. Mhux diżastru, għandhom ċertu restrictions. Ħanejdlek jiena li hija il-medja tal-istat u l-medja tal-partiti li żjed tlieta li huma segwiti. Huma kollha diżastru kulħadd bl-aġenda u l-bajjiż tiegħu. U jisu b'xi ħadd ir-raġel komuni, il-bniedem tar-raħal minn titsa taraħ fuq daw l-istazzjonijiet huma kollha ġifieri jistidnu nis tagħhom ġifieri biex ituhom pjattaforma tajba. Fimni, imma l-ħaġa tajba ħafna hija li. Stednuni, Stef. Ma skont fuq xi ħadd titkellem ukoll, għax fuq il-politika mhux se jistidnu bniedem bħal iżerraħ rasek. Tkun interessanti il-point of view tiegħek. And one intizar minni ġifieri u jisa t-interessani il-point of view ta' xaħat tizar minni kif jaħseba fuq il-politika. Għaxe nħu minni meta kont daqsek kont dostja Labour, imma issa nbidlet il-paġna ziħmi. Nbidlet. Il-ħasra jgħali għaw żewġ għażliet bissu, l-għażla tal-super korruzzjoni u l-għażla waħda super inkompetenza. Ġibt il-Sandra u hekk. Mux kolħat jaqbel maħħa, ma onesta, menna, at least, għattejlek xin l-agenda. Jendiki, isma, jiena, mill-politikanti kandidati tal-MPs kolla l-tqajt, l-iżjed l-impressjonawni dejjem kienu daw ta' t-tilet partiti u independenti, għax huma mussiet nejku bik, men, ħajidu l-ek xiemnu huma, u daqsek anka jek jemma naqbilx maħħom, per eżempju, ħadd intervju normal l-għu. Lallu. Dika eccezzjonali, jifem. Ħamma ħanejdlek, ara, jena naħseb il-raġuni għala ġaħat pal Norman Lowell ħajġbet in-nis leħ. U fl-istess ħin ġviri, in-nis tal-ADPD ħajġbdu ċerti nis li muwax, il-fat li huma bla kantonieri, they don't have a bureaucratic system fejn isma' attenċitejt ta' fuq dik jew attenċitejt fuq dik, tip ovvjament iridu joqgħdu attenti fuq ċerti affarijiet, norma ma nafx kemm joqgħod attent. Imma they say it how it is, issa joġbuk jew le, almenu inti taf li qed jgħiduha kif inhi. Fimt, għax l-oħrajn ma tax tista' tafda fuqhom fl-opinjoni tiegħi. Ma tistax tikkontenta lil kulħadd fuq l-opinjoni li jkollok. Ifhem, imma eżempju daw qed jagħmlu marketing, qed jippruvaw bijaw xi ħaġa. Mhux hekk? Dik il-politika, dik il-kampanja. Issa meta jabdu jwedu l-affarijiet u dan u hekk imbagħad tibda tidħolna fil-loġistika tal-affarijiet u tibda tgħid mostja elezzjoni tiġi tant ammont ta' flus. Daw qed jiġbru l-flus minn x'imkien ieħor mela daw il-partiti li qed jonfqu l-flus bla rażan ta' xejn waqt elezzjoni ma l-flus li jinġabru għax ikun hemm sponsors li ndaħlu mela da il-partit awtomatikament obbligat lejn l-sponsors. Il-ħaġa tad-daħ għax qed ngħidu lill-politika. Ġifieri korrotta żgur. Ħanejdlek. Inti semmejt il-punt ta' marketing speċjalment. Issa veri jenna kull kampanja il-politika li għaw fid-dinja huwa marketing. Imma l-ironija u Malta hija illi iż-żewġ partiti l-antiki jiġifieri il-partiti l-kbar
Għas għandhom prodotti jibijaw, għax m'hemmx viżjoni, ma jafux fejn iridu jieħdu l-pajjiż 5-10 snin oħra, forsi jgħidulek 4 affarijiet ma jkunux ċari fuqhom, ma jkunux konkreti, u jgħidu ħolomlu ekku biex da ta' parsi jġibu l-vot, imma mbagħad tasal pereżempju il-proposta tal-metro. Inna ma nismaw bija il-metro, jiġifieri Semmija l-Ministru da fuq ta' John Mallija. biex isemmu l-ewwel post jieħdu kieku, fimt? Imma biex actually biex jagħmlu jieħdu l-azzjoni fuqha. Kulħadd jaf il-metro l-armija lem il-karozza. Mhux hekk, naħseb u speċjalment ħares lejn ta' daqsi. Kieku nista' li tgħid ma rridx noqgħod nivvjaġġa f'da traffiku jiena jinġi verament. Ma rridx insuq karozza kieku nista' ma nsuqx karozza ma nsuqix. Għax niddejja, għax anke il-periklu, jiġifieri li jkun hawn fit-toroq kultant u l-ħofor li jkun hawn fit-triq eċetera, l-ewwel nies għandna bżonn nirranġaw taf. Għax it-toroq ma nafx kemm il-darba smajna qed nippiviti ftit ta' issa reġa' nitkellem fuq il-metro. Kemm il-darba smajna toroq aħjar għalik, eċetera, daw jagħmluhom bl-irħas materjal. Tabla d-doċ. 3 snin wara, 4 snin wara, jerġgħu jispiċċaw kif kienu, jekk mhux hekk. Jiġifieri ineffiċjenza totali, it-taxxi tan-nies trid tanfoqhom fuq affarijiet li huma sustainable in the long term illi jisma' jien nippreferi kieku mit-taxxi tagħna jonfqu ftit żejda biex żgur ikollna prodott tajjeb milli kull 3 snin 4 snin irridu nerġgħu nirreċiklaw l-istess ħaġa ma tagħmel sens. Milux bat li semmih kienet jagħmel studju fuq insomma jagħmel tħoġ daqshekk fid-dettall. Insomma, u pratikament għalli li il-sistema u l-infrastruttura ta' toroq Maltin tal-lum hija tajba meta kien hemm fil-gvern Gonzi. Jiġifieri. Aħna kollox. Outdated. Eżatt, kollox outdated. Il-ħaġa hi dan huwa eżempju jiġifieri brillanti li għadek kif semmejt inti, imma l-problema hija li jisma' il-long term vision suspiċċa. Fuq l-aħbarijiet tiftaħ it-Times, il-Malta Today, il-Newsbook, ikulli jkun. Kull minn tħatara batti bekki partiġjani, xi skandlu ieħor, ġifieri there is no real solution, there m'hemmx u anke mill-gvern stess. Ara, il-gvern irid jieħu azzjoni u l-oppożizzjoni trid toffri soluzzjoni. Issa jien nara soluzzjonijiet u laqas min narrazzjoni, ġifieri fi spiċċajna. Pajjiż u poplu stagnat f'salib it-toroq m'għandux idea in-nies stess il-poplu stess ma jafx fejn x'inhu id-direzzjoni tal-partit 15 snin oħra. Huwa kummentarju vera ekra fuq dan il-pajjiż men toqgħod tgħidek issa aħna jiena vera ma nistax għan-nies illi mhux ma nistax għan-nies imma vera nobot ir-raġunar illi jismu dal-pajjiż kollox ħażin u kollox hekk u dan għax għandna ħafna biex nkunu kburin u speċjalment l-istorja tagħna illi għalija naħseb kieku hawn 1000 parallel universe. Kemm il-wieħed minn dawn il-parallel universe ħajkollu Malta tekka li kien kolonizzat minn bażikament kulħadd. U għandna Malta indipendenti, aħna għandna biex nkunu kburin, għandna storja tal-bliħ, l-istil Malti tal-bliħ, lingwa tal-bliħ. Imma dawn iwaqqawna n-nejk men, bir-rispett kollu lejhom, imma dawn iwaqqawna n-nejk qegħdin hu. Jiġifieri bżonn xi ħadd li għandu naqra gazzu ejja ħanieħdu azzjoni minn fuq dawn l-affarijiet u ejja mmexxu l-pajjiżna l qudiem. Mhux l-affarijiet dejjem ma jkun hemm xi ħadd li jkun kif naqbad ngħidlek. Da bħal meta eżempju bħal Elon Musk m'għandux bżonn flus. Żgur li le. Jien għandi bżonn mela. Tipo bniedem li kif naqbad ngħidlek viżjonarju. Għandna bżonn xi ħadd tekka Malta. Għandna bżonn viżjonarju. Il-problema hi minn fejn żikk ħanżewwa dal-viżjonarju għax tħares lejn żewġ partiti, tħares lejn nies li hemm fiż-żewġ partiti. Ma nafx nidentifikaw wieħed. Għandna nies bravi hawn Malta men. Ħafna. Nibda nitkellem ma' nies minn duqbad il-podcast jiġifieri jibgħatu li ċertu mhux kulħadd ta' mhux kulħadd jieħu pjaċir jiġi meta nistiednu. U imma hawn nies vera fucking bravi, inġiniera, għalla soldati, għalla professuri, għandna nies vera fucking bravi. Jekk taqqat tnejn minn nies fuq xi ħaġa, eżempju ma Sandra tkellimt fuq l-armata, kemm m'għandniex difiża xejn, zero, baħ. Jekk jingħaqdu eżempju xjenzat għall-inġinier u xi ħadd fuq l-AI, taqgħadhom flimkien dawn jistgħu joħorġu l-aqwa pjanijiet. Jien dejjem din ngħid l-aqwa mħuħ illi għandna u Malta, speċjalment dawn il-professjonisti li semmejt inti,
ma jridux jafu bil-politika, Jiġifieri jew huma ħafna minnhom jitilqu lem. jew jitilqu lem, jew inkella ħanejlek dawn in-nies ġeneralment mhumiex partiġjani għax dawn trid tqisi li dawn huma l-iżjed nies li għandhom critical thinking fil-pajjiż. U l-critical thinking tgħidlek illi issa dan huwa l-opinjoni tiegħi. Il-partiġjanizmu huwa l-antitesi ta' dak kollu illi temmen fih għax inti qed tmur ma' partit jew ieħor. Palissa m'hemmx palmet qabel m'hawnx soluzzjonijiet jew azzjonijiet illi ġaluni nappoġġja partit jew ieħor. Allura f'dan l-istat illi qegħdin fejn inna stagnati ejja ngħidu mill-2017 l-hawn. Ovvjament dawn in-nies u jridu xi tip ta' motivazzjoni biex jitlu ġo partit jew ieħor ma jridux tipo jekk inti tara kollox gris u ta' dwejjaq. X'iżik iħajrek? Għatħajjar toħroġ il-politika. Fimni, jena biex nkun kompletament trasparenti kont għamil żmien fl-MZPN, imma mhux għax dejjem ngħidha di, mhux għax jien nazzjonalisti jew hekk, tajjem m'iniex nazzjonalist, anzi xi kultant niskanta u nara kemm verament għandi twemmin li huwa laburist iżjed milli nazzjonalist, imma għalija dak iż-żmien il-Labor kienu iskorrotti u hekk. Imma mbagħad wara dak iż-żmien li għamilt hemm. M'għadhomx. Ija, mbagħad wara dak iż-żmien li għamilt hemmhekk, indunajt oret mela partit wis korrott, u issa partit wis inkompetenti, tipo jien m'għandix postu, jien bħal ħafna ħares lejn is-surveys tal-Malta Today 40% ta' daqsi taż-żgħażagħ ma jridux jivvotaw, jiena orfni politiku. U jien ma rridx immur ma partit jew ieħor għax jiena opportunistu rrid nibqa' tila ranki hekk, jiena rrid nagħmilha b'mod ġenwin. Ma naqbilx ma xi ħaġa li tkun li jkollok partit jew da, inti dejjem tittevalwa. F'din ideali m'hawnx. X'inhu l-aħjar? Fimti ġifieri ma tix toqgħod issostni għax jien laburist, għax jien nazzjonalist, għax jien mal-alternattiva jew mal-Imperju Ewropa. Ma żoħ ngħidlek. Ma tix toqgħod taħdem hekk, inti taħdem isma'. X'inhi l-aħjar option? Ara jiena lejja. Dan huwa raġunament tiegħi, jiġifieri ħajkun hemm ma jaqbilx miegħi. Ma nafx kemm taqbel miegħi inti. Jien nivvota biss għal min ġenwinament nemmen fih. Jekk jiena hemm xi ħadd illi ma nemmenx fih, qasbis ħanħares leħ fuq il-karta tal-vot. Iktar milli nemmen, iktar nara xi ħadd x'inhu jagħmel sens. Ma ħanejdlek isma' jekk jiena naf. Ejja nġibu l-eżempju b'x'jista' jiġri fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Għandek ara Partit Laburista li dejjem qed jitlef il-voti u jitlef il-fiduċja tan-nies, u Partit Nazzjonalista li mhuwiex iżid voti ġastant kemm qed jitlef il-Labor qed iżidu. Allura il-votant wis probabbli fl-elezzjoni ġenerali the average voter independenti jiġifieri li jrid jara bidla jgħid u ħanim fil-sens ħanim vota l-Partit Nazzjonalista din id-darba għax għaw bżon il-bidla. Imma jekk jimma nafx bidla ħajkonaw. Mhijiex bidla. Mhijiex bidla dik, dak ġast huwa gvern differenti u jekk jiena naf li hemm partit li laqqas biss huwa kapaċi jimmaniġġja internament il-partit tiegħu u m'għandux komunikazzjoni effettiva man-nies u ma jafx kif iħajjar in-nies u ma jafx kif jagħmel kampanja surit in-nies. Ġieħna daw. Aħseb wara x'jagħmlu fil-gvern, men, issa mhux qed ngħid li hemm bżonn il-Labor fil-gvern, xejn ma rridux fil-gvern laqqas. Suppost avukati, ekonomisti. Dak huwa l-establishment politiku. Etnej li huma establishment politiku ta'. Ara kif imorru l-affarijiet they go bad to shit. Minn jiena kisser rasi ta' fuq dawn l-affarijiet jiena għandi ħafna ħbib tiegħi jiġifieri li huma kemm laboristi kemm nazzjonalisti. Naħseb għandi iżjed ħbib nazzjonalisti mill-laboristi. Imma estra il-mentalità partiġjana ta' ċerti nies inħobbhom ħafna ta' ġifieri xorta sħabi. Għandi ħafna minn sħabi partiġjani. Nirraġuna magħhom ngħid, imma possibbli ma tammettix illi m'hemm soluzzjoni minn ebda naħa. Fimt? Issa smajt illi Kassola ħajiftaħ xi partit. Ħanejdlek. Dejjem jilsi Kassola nammira ħafna. Għax huwa wieħed mill-ftit ġenwini illi baqa' jiġġieled. Baqa' jiġġieled u da. Ma strandu l-età men issa fis-sens nippreferi xi ħadd naqra iżgħar imqarek 40s, 50s, illi 30s, jiġifieri
bidejat naqaf riski ġodda u xaħat li jista' jaqqat il-pajjiż. Imma Cassola fis-sens nammirra ħafna ġifieri l-elezzjoni l għaddit votajt lu għax jiena dejjem nirraġuna li jiena ħanajdek ġeneralment ma ta' nivvota fl-elezzjoni ngħid minnu l-iżjed kandidat tat-tielet partiti u indipendenti li kapaċi jitla. Fimt? Cassola der li kien l-iżjed wieħed hekk allura votajt lilu. Imma ma nafx kemm hu viżjonarju. U eżjed viżjonarju minn dawet ngħid ta' tifhimniex ħażin imma. Ejja mhux hekk le, jien ma kontx kienx nivvota infatti u kellek podcast inti ma' Konrad Borx ma' xejn. Mhux jiena. Mhux inti. Ma fuq Ricky ma fuq iċ-channel tiegħek. Fuq iċ-channel tiegħi u vera tajba. Kont iddiżappuntat imma fl-aħħar. Bl-imbiċċa. Meta qal kien ħajna Issieħab ma dak il-partit. Ma l-sijar. Ufem ħanajdlek imma żomm. Dik id-diżappuntat mhux lili biss, il-ħafna minn nies. Id-diżappuntat ħafna nies, però ħanajdlek isma'. Bil-fors tittinaqat ma' xi partit, tifhem. Le, mhux għalhekk, imma l-sijar. Għax il-nis jodu sejrin isijar far-right. L-isijar, il-partit konservativ Ingliż kien fih qabel ma telqom l-Unjoni Ewropea. L-isijar forsi għandu fazzjoni żgħira far-right imma l-far-right ta' vera fl-Unjoni Ewropea u mal-Patriots for Europe u ħafna non-aligned ġifieri. Patriots for Europe ġifieri qabel kien hemm l-ID, Identity and Democracy, issa formaw partit ġdid fl-Unjoni Ewropea. Propja political grouping, għax terminu partit ma jobxal. Ma insomma. Jena li għamil sens li jisiħab maħħom għax huwa iżjed bnidem li ħaddan valuri laboristi, iżjed mill-Labor ġifiri ħaddanom dan. Allura li għamil sens li jmur ma l-isijar, naħseb kienet tkun ħafna di aħjar kiku baqa non-aligned, iżda xorta jena l-messaċ nivvota, fimt iżjed mill-li ħannaqqat ma dawk jew dan. Allura tajtom numru tajjeb u koll inkorred, xtaqt nintervistaħ, imma miskin ma sabxin għalija, imma namera ħafna minna xu ġenwin u għanest, xorta nipreferi xaħattek, għax aħna rridu nifmu. Sajan, skużani jten lablab ħafna. Għarrejt, le għanzi, tajja, interessanti il-diskussjoni. Imma irridu jifmu n-nies, illi jisma. Għax inti mdorri qoddim il-kamra, għara s-soltu jġib xaħat, ma nkunx mdorri qoddim il-kamra, jgħabat jistolja. Konna netkelmu fuq il-kandidat indipendenti f'dal kas Konrad. Illi għarrajt, isma, inti fil-politika għatmin tħassib politikant. Illi taqbel 100%. Le, most definitely, jo. U jekk tqabbel lil Konrad Borx manxe ma l-għażla ta' żewġ partiti l-antiki, għalijiet sa no-brainer illi jisma' Alright, ma taqbilx miegħu, imma ma dik fuq dik ħataqbad miegħu ara xi ħsara għamlu l-oħrajn minn. Mela tipo dik iżommok lura milli tivvota l da, imma mbagħad eżempju biex tivvota jiena fil-xi kandidat minn dawn iż-żewġ partiti għalik it's all fair game wara li dawn kisru l-mentalità ta' ħafna mill-Maltin bil-partiġjanizmu mardu moħħ in-nies minn. Ma nafx insomma, nirrabja ħafna minn fuqha. Ismani, jiena nisma' ħafna stejjer, mhux naqra ħafna. U kieku naħseb Lori Sant u jkun jaf x'inhu għaddej ta' abbuż ta' poter, għax kienu jgħidu dak iż-żmien, abbuż ta' poter. L-informazzjoni li tidħol u li nixbor u li nisma' li mmolaw, ta' nies li jkunu qrib ta' daw il-politikanti. Waslitni fejn isma' tlift il-fiduċja men, mhuwiex wert it-tifwota men. Ma naħsibx li għax hemm wis korruzzjoni, wis abbuż ta' poter. Ma naqbilx miegħek. Għax inti qed tgħid, mhuwiex wert tivvota. Mhuwiex wert. Imma jekk inti jekk ħammur nivvota jiena, eżempju ħanti għal xi ħadd il-Labor. Jitla l-Labor, un bat ikun hemm xebba korruzzjoni ta' għal-Madonna jien. Mhux ma tivvotax il-Labor? Ma nivvotax xejn mal-ewwel, x'mbagħad jekk jitla nazzjonalisti. Ma tivvotax lilhom, lanqas għandek partiti oħrajn hu. Fejn ta' tivvota, il-ma tivvota. Alright, ħantih il-Sandra, ħantih il-Cassola, ħantih il-Konrad Manxe. Ma mbagħad daw x'ħajamlu, jew ħajtraduni, fim? Xi second bat. Isma' ħanejdlek. Ma jibdix ikollok. Ma tistax tgħid għax qatt ma esperjenzajta, qatt ma rajt il-xaħmet il-partiti jew da. Inti rajt, inti kemm għandek żmien inti? 37, issa nara il-politiki kollha l-istess. Taħt keffa waħda. Fim ċirtnejn. Imma darba dawk huma il-politiċi partiġjani. Darba u l-unika wieħed li vera ħanteressu qatt jgħin jiġifieri meta fil-bidu fi żmien li bdejt ninvestiga l-kas ta' Ġuża Mifsud, ma nafx hekk
Minix familjari. So, bdejt investiga l-kas ta' Joseph Sloat, insomma, u rrit xaħat minn tal-cleansing tal-radiation biex jiġu jaraw jekk hemm xi tip ta' radiation. Issa skoprejna li l-Grigenti l-iktar post radioattiv. X'Miirko. Wieħed mill-iktar radioattiv. Issa daw li UFOs jidhru fl-iktar postijiet li hemm radioattività. L-unika wieħed li jeni, u kont id-diskutajt miegħu fuq il-politika, fuq il-korruzzjoni u hekk. Kien għalli jiena kuntent belf għall-elezzjoni biex nagħmel il-kampanja. Kien għalli ma' minna qasba 10,000 ma' kontent. Minu bda, minu. Ma ta' sax tgħidlu. Le. Għandek kont tgħidlu wara Imma l-unika wieħed li jeni, u nsallimlu minna, u ġifieri għax kultant nitkellmu. Ejja nitkellmu fuq dal-punt ta' u l-unika wieħed fil-parlament li hu format fuq il-UFO u x'inhu għaddejja fuq il-paranormal u fuq kollox u fuq l-out of body experience, ġifieri vera bravi. Ġifieri hemm xi ħadd naqa' spiritwali fil-parlament. L-unika wieħed. Anzi, good to hear that. Kont mena li għalli kollha robots hemm ġew. Smajt li kien hemm xi ħadd ieħor dana u ftit interessat imma mhux daqshekk. U l-naħa tal-nazzjonalisti kien hemm Ivan Bartola wkoll kien jinteressa. Ivan Bartola tal-Mosta? Kien jinteressa. Kien jagħmel programm. Daka jidher li kien għamel xi donazzjoni ta' kilwa meta xi ċentejt li ta' jieħlu. Bruna mek tirrispettaħu. Tirrispettaħ anke jekk ma tafux menax. Ġejt għall-aħwa ġifieri mhux Maltin u bnedmin u ġifieri imma konna nitkellmu men fuq di għax irid ninsista naqra fuq għadi. Li xi ħadd jiġi jgħidlek ma mmux nivvota. Ġifieri int ħatħalli mhux għax kemm il-darba nisma' għadi ħallu n-nies tħalli n-nies jagħmlu d-deċiżjoni għalik. F'dal każ nibda ngħid tħalli il-daw il-partiġjani illi jaħsbu aħmar u blu biss jaħsbu għalik men. Jiena tipo jekk vera trid tara xi tip ta' bidla. Naħseb l-unika tip ta' bidla illi se tkun beneficial in the long term. Hija jekk in-nies jekk aħna illi naħsbu b'mod miftuħ u ma jamawniex il-kuluri. Meta morru nivvotaw għat-tielet partit jew għall-kandidat li żied li ġobda x'inkella ħanibqgħu fejn aħna men, ħanibqgħu b'żewġ partiti illi jaħtfu l-poteri bidlu r-regoli biex jibqgħu jiggwadanjaw huma, illi fil-Parlament m'hemmx varjetà ta' opinjoni. Illi meta dawn jienna pereżempju da il-gender quota. Il-gender quota m'għandix dubju li l-maġġoranza assoluta tal-Maltin u dawċin huma kontrija. Ma kenniex dik it-tip ta' rappreżentazzjoni fil-Parlament għax kulħadd tivvota favorija li żjed miżura antidemokratika u li twaqqal nisa ċajt naħseb hija żjed miżura sessista milli l-gimmick li provaw bellawna. Ġifieri fuq xi ħaġa bħal dik ma kienx hemm oppożizzjoni għalija, so dik hija waħda mill-eżempji varji li jista' jkun hawn fuq il-ħmerijiet li jagħmlu iż-żewġ partiti fil-Parlament. Beda jispjegali għal xiex ma marriġ daqshekk tajba dik is-sistema. X'kienet l-ispjegazzjoni tiegħu? Li ma ħadmix tajjeb għax kien hemm min seta' jitlaq mod ieħor. Jiena li hija radikola għaliex mela l-ewwel nies qastat tat-tielet partiti. Għax kieku għandna kandidata tal-ADPD fil-Parlament. Imma ma taċċalihom totta għaż-żewġ partiti tal-establishment biss. Radikola. U l-fatti li anke s-sens komuni, mela orrejt Malta fl-2019 fl-MPs li żjed żewġ kandidati li ġabu voti u li talgħu mal-first count, Roberta Mezzola u Miriam Dalli. Ġifieri fejn hemm nisa ta' sogu u fejn hemm nisa tajbin kandidati ta' kwalità, n-nies ħajvotaw għan-nisa, jien ma naħsibx li l-poplu Malti. Inta ħadtela interview Roberto. Tatni 10 minuti. Ġifieri komparat mal-oħrajn ma dar, ma xorta napprezza l-fatt. Le napprezza l-fatt li ġiet, imma jiena ġibitni l-ora. Vera ma konsedenta ma weġbitek. Le mhux konsedenta qabel ma bdiet il-gwerra tal-Ukrajna. Qabel ma bdiet nista' nsiblek il-messaġġ. Għettela xi l-Amerika kienet diħla ġo reċessjoni. Inflation. Eżatt. L-unika mezz li kellhom biex joħorġu minna hija l-gwerra, għax inti għandek Lockheed Martin u l-armament, daw li jagħmlu l-armamenti kollha, u jekk ħad titfaqala tinvesti u ħajbda jidħol l-investiment u ħajxu minn għandek. Fimt? Allura inti ħatqajjem apparti minn hekk ridu jeħilsu mill-armi l-antiki, l-Amerikani. Eżatt, dawk infatti dawk biss qed tagħtuhom kważi qed tagħtuhom affarijiet antiki.
Imma eżempju fuq dal-punt minn, illi ikun minn ikun ta' mhux għax imezzola għax mbagħad neddejja jgħod jgħidu għax inti għax mezzola u dan fejn ħankun onest jien l-establishment politicians ma tantx jogħġbuni in ġenerali. Imma jien jidher li intervisti minn barra mal-patruni ta' John Mallija illi kellha ma mlitx long form interview jew podcast jew xi ħaġa hekk fejn inti tista' verament u ġenwinament tara dak illi jitemmen fih, anzi isnin notajt illi jiżjed provat toqgħod il-bot mill-medja u jisu jista' jkun min ikun, mhux għaxi. Għaxiex qiegħda il-bot mill-medja? Jien naf. Dik tista' staqsi lilha hu. Għax ma tafx. Inti meta jkollok xi ħadd jaf jitkellem. Ħajmur. Mhux ovvja. Jew inkella forsi jien naf u ma nħobbx nagħmel dawn it-tip ta' assumptions u forsi kien hemm min qal li forsi tkun iżjed effettiva jekk ma tmurx għax jekk tmur. Bħal mettejt inti insomma. Tiġi kazzata jew. Eżattu. Ma mbagħad jien mbagħad neħara għax mbagħad fuq in-nett imorulek issa titkellem mal-bażi tal-Partit Nazzjonalista. Hemmhekk ikun kollox scripted. Mhux għax kollox scripted biss u imma għandek il-kumdita għandek il-lussu li nies ħajqblu miegħek żgur. Hawnhekk qatt ma niskripja jiena l-ewwel darba li ntqajna. Jiena ma kellix idea fuq xi ħalli nitkellmu qabel ma ġejta. Jiena anzi eżempju meta kont għamilt leħnek u meta kont intervistajt il-politikanti minn kwalunkwe partit ġifieri li huma ġejjin minnhom, li żied ħaġa li kont nieħu pjaċir meta ma jsaqsunix għall-mistoqsijiet. Jew ma jistaqsunix għat-topics, għax orra jġilu topics nifhem għalli. Trid tistaqsi. Imma dik għalija l-isbaħ ħaġa minn li kollok politikant jgħidlek isma' jiena idejja tipo miftuħin għal kollox u staqsini li trid. Eżempju, u naf li għamela reġal ta' Riki, Joseph Muscat. Simon Buzottil ukoll għalli saqsini li trid ma rridx inkun naf. Kien hemm il-maġġoranza tal-kandidati tat-tielet partiti. Imma strambatu konna minn jgħod mistoqsijiet qatt ma nagħti. Meta jippressawni ta' xogħol nagħmel jiena x'issa nista' ngħid għax m'għandix nagħmilha. Kont nivvinta jien naf 10 mistoqsijiet. Li ma kontx ħanistaqsi, forsi kont qed minnhom vera. Imma ma timur after tu nabgħod nistaqsi da. U mbagħad se tagħmel għall-kamera dat ir-rekordja, Mhux hekk. Imma għax dika inti għandek id-dmir illi tirrispondi għal kwalunkwe mistoqsija li tkun men jiena sorry, imma jiena Ħetlek fil-konna mbarra għandi sieħbi dik l-episod ta' Normal Law il-koll li naħseb inti għastafu. Le ma nafux, għabna nisi. Imma li kont jiena dmirti meta tagħmel intervista anke inti any good interviewer jew podcaster jew eċetera eċetera. Kollok żomm mistoqsija. Id-dmirti huwa l-udjenza tiegħek, mhux għall-guest, il-guest tiegħek hemm biex wieġeb, men mhux biex ikun pal puppet master u da, le, għalija redikola. U ma nafx kif hawn min ma jistax jagħmilha, ma nafx kif hawn min ma jistax jagħmilha insomma. X'kont sejlek hemm kif inhi hemmhekk l-Amerika bħala tipo jiena fil-view ta' ċertu affarijiet hekk bħal manna Malta, eżempju, naf li kien hemm il-kwestjoni tal-woke. Woke culture u hekk. U Trump insomma, kif rajta l-esperjenza? Jiena New York City mort biss. Naħseb wieħed mill-iżjed postijiet liberali fid-dinja kollha, jew mhux ġas l-Amerika ġifieri. Ġifieri d-demografika hija naqra skewed to the left, speċjalment fuq issues soċjali. Imma l-iskantajt u li vera jisni ma stennejċ, illi barra fit-toroq, anka ġo restorant hemm minnhom, kellek nies li jilbsulek il-kappell tal-maga bla mistħija għala biba ma xisu naħseb issa wasal iż-żmien illi tant kemm sar b'saħħtu dak ir-raġel u tant kemm vera jisuħħal fiduċja tan-nies. Illi m'hemmx mistħija li żomma Trump qabel niftakar Għax kien jgħidu miġnun u ekkum. Għax ħanajdlek, għax ġeneralment, u jiddispjaċini ngħidha u ma rridx niġġeneralizza x'ikun hawn min jaħseb li qed niġġeneralizza. Ħafna nies li qegħdin fuq ix-xelluk estrem huma vera intolleranti għal idejat differenti minn tagħhom. Jiġifieri anke jiena fuq dak il-video tiegħi għax appoġġjejt il-Trump jiena m'għandix problema jekk ma taqbilx miegħi. Orajt taqbilx miegħi, ma mhux tiġi tgħidli. Isma' inti nazzist u inti sessist.
u inti ma nafxiex, għax ġobni Trump, jiena raġuni li ġobni Trump sempliċement. U naħseb huwa ir-raġuni ta' għala intu ġobma ħafna nies. U l-ewwel nies għax mhuwiex establishment politician, u n-nies xebaw mill-establishment, mad-dinja kollha fil-West. Ejja ngħidu hekk. Il-fatt li men da imur unscripted fuq il-podcast, fuq l-stage, għasa kollu teleprompter dan, jaqbatu jgħid dak li jħoss, dak li jrid in-nies jisimgħu. U fis-sens in ġenerali huwa tipo he portrayed himself, mhux qed ngħid li huwa actually huwa hekk. Imma he portrayed himself as the people's candidate. Fimt? U l-oħra u kienet scripted minn. Ma kienx tmur lek eżempju fuq Joe Rogan ma marritx. Fuq ebda podcast ma marret minn barra kol herdedi il-qatt ma smajt bih qabel din il-podcast. Liba kemm tħadd. Meta rajt il-podcast ta' Joe Rogan ta' Theo Von u dik leġendarja. Leġendarja. Bada kelmu fuq il-kok. U jisoħi ma għaskin nafsejn. Għat ma rajtu għek, Lex Fridman is-segwi. Ejja, mela. Kemm ma tajja. Dak li zjed wieħed li ġobni. Għaxu ġast jistaqsi l-mistoqsija, u jien saċertu punt hekk kont nipprova nagħmilha meta kont nagħmel leħnek. Staqsi mistoqsija ġenwina. Tipprovax tattakka l-persuna, jew tilab għal dawk il-gotcha moments, fimt? Li għabottek tejtek lilek. Kun ġenwin, ħallil dak li jkun liberu biex jesprimi dak li jaħseb, u bat huwa sta' n-nies biex jirraġunaw b'moħħhom dak li jasbu tajjeb u dak li jasbu li huwa ħażin. U hekk għandhom ikunu fl-opinjoni tiegħi il-maġġoranza assoluta tal-intervisti, imma aħna sfortunatament fid-dinja kollha fil-West. Ħafna biases u finger pointing lejn, speċjalment lejn il-konservattivi xi kultant li jisma' jiena nifhem ta' li hemm ċerti affarijiet fil-politika konservattiva illi ma tistax taqbel magħhom, jiena nsejħa lili nifsi libertarian moderat kemm jista' jkun fuq kollox ġeneralment, forsi iżjed lejn ir-right milli lejn il-left, imma mhux b'ħafna ta' żgur. Isu iżjed ma jagħmlu hekk l-establishment media iżjed ishom jagħtu raġun il dawn il-politikanti konservattivi. Għax vera it's not a fair playing ground, it's not a level playing field. Allora xistennew dawn, u bat ovvja li trust fil-media ħatinżel. Għandek l-sponsors u l-flus, ċoħ il-finanzi u għol tirrifletti pal-maqt li l-aħħar darba Sandra m'għandix flus deħlin. Manċa ħad biex tipromovi. Ma l-lum taf xandek bxejn il-medja soċjali. Medja soċjali, eżatt. Għalija. Lektar xaġa b'saħħitha. Eżatt. Imma ħadd Malta almenu ma tarx nara leveraged sew. Fimt? U to be honest, jiddependi minn inti wkoll dax se jiġi Bernard Grek jew Roberta Bella jagħmlu dak li għamel Trump fuq il-medja soċjali don't work for them u jew għalmenu jimplementaw b'stil Malti għalli ma taħdimx għax fajnejn in-nies huma establishment career politicians u dawn. Tajt mhux ħajġi Robert għawin niddiskutu fuq il-UFOs jew Bernard ma naħsibx li ħajġi. Jidaf kemm ġejt warajh Robert. Bernard ġej, ġifieri b'kull rispett leħ ġej. U ma staqsejtu xi mistoqsijiet ħfief, għax kien hemm minnhom fuq l-immigrazzjoni speċjalment illi notajt jisu diffikultà biex wieġeb. Imma Robert istra ġrejt warajh u rajtu darbtej u għetlu f'wiċċu għetlu please ejja fuq il-podcast taf kemm hemm żgħażagħ illi jixtiequ jisimgħuk titkellem u tgħidxini l-aġenda tiegħek għax tinsiex li żjed nies patetiċi lejn il-politika huma żgħażagħ. Mhux għax huma ma jaħmlu l-ħadd ta' ma ħafna minnhom literalment qas għandhom idea x'inhu jiġri. Għax ma jridux ikunu jafu biha etol. Jew kellek twildu taħt xi saqaf laburist jew nazzjonalist. Eżatt. Jgħidu lejn dak il-partit. Dik is-stress ikollha reverse effect, innotajt. Illi meta tkun ġej minn familja full-on laburista jew full-on nazzjonalista, isnin innota issa ovvjament mhux ħadd l-istess. Imma naf ħafna nies li huma mbagħad joħorġu wara bibajnhom il-politika. Għax ikunu xebgħu b'hom ma missierhom ħin kollu fuq in-net jew fuq il-wan jiraw dak it-tip ta' propaganda. Konflitti fil-familja ġdek nazzjonalisti ikunu li ħol laburisti jgħodu jġildu bejnietom fil-familja stess. Vera fucking bla sens. Iż-żerrija tal-mibeda tal-partiġjanizmu nsejjaħlu dak. X'inhu? Id-dogma hija l-erda tad-dinja. Reliġjon u x'ismu? Reliġjon. Nitkellmu ftit fuq reliġjon. Mhux xorta. X'inhu l-point of view tiegħek? Għalejlek jien għalija
din hija il-base belief tiegħi ġifieri, bil-forsa hawn Alla min. Għax jekk inti tħares lejn l-affarijiet kif jaħdmu fid ġifieri għandek ix-xita, ix-xemx, il-fatt li l-agrikoltura in ġenerali, ma nafx kif ħanispjega ħeżat fi kliem. Imma l-fatt li kollox jaħdem f'daqqa. Jisu xi tip ta' mekkaniżmu li tgħid Alla jbierek, kollox qed jaħdem b'mod perfett biex ikun hawn ħajja fuq din id-dinja u jkun hawn l-uman li b'xi mod huwa superjuri għal kull speċi oħra u aħna safejna fuq aħna, forsi inti għandek fejn ma naqra differenti, safejna fuq aħna bissaw fl-univers, imma naħsibx li aħna bissaw fl-univers, issa nitlu ftit iżjed fid-dettal fuq għadik ukoll. Imma il-fatt li għandek dawn l-affarijiet kollha li jaħdmu b'mod perfett u l-intellettualità u l-istorja tal-bniedem tibda tgħid kif jista' jkun li aħna ġast ġejna hekk mix-xejn. Impossibbli. Impossibbli. Issa mbagħad x'temmen inti jekk temmenx fil-Kristjaneżmu, fl-Iżlam, fil-Ġudajiżmu, Buddiżmu, Induiżmu. Mbagħad dik hija storja oħra, ġifieri, imma għalija l-base argument huwa li isma' aħna żgur ma ġejniex mix-xejn. Hemm xi ħaġa żgur bil-fors. Issa di xi ħaġa x'inhija xi xedinaw, dik hija d-domanda li għandin. Elon Musk tkellem ħafna fuq għadi għandi ktib tiegħu autobiografija, jiġifieri ma kitibx huwa ma tipo storja tiegħu. U tkellem ħafna fuq il-fatt li jisma' what is the purpose to the universe. U wasal għal-konklużjoni, qed nissimplifika ħafna. Illi the meaning to the universe is whatever you make it, fil-verità. Jekk għandek xi ħolma, jekk għandek viżjoni, jekk hemm xi ħaġa li verament tixtieq tagħmel għal ġid tal-umanità, jew għall poplu tiegħek, jew għan-nies li tħobb. Aqbad u għamel dik il-ħaġa, prova kemm jista' jkun biex ma tweġġax lin-nies, biex ma tweġġax l-isħabek, familja, anyone in general, anke xatt li ma tafx. U dik hija l-essenza tal-intellettwalità tal-bniedem fl-opinjoni tiegħi, u xi ħaġa li jiddispjaċina ħafna hija llum hawn ħafna nies illi ma joħolmux. Anke ta' daqsi jisom jaqtaw qalbhom malajr, jew jaqtaw qalbhom. Ifhem. Mix-xejn. Ma tihomx fucking torta. Ejwa, imma isma'. Madonna. Kif qegħdi inti kif illum żgħażagħ tal-lum jiridu jixxu ħaqqa l-appost biżżobb 1500 paga 1600 paga. Ħanejlek. Meta post jiswa 350,400. Veru? U l-bank kull ma jtik 120,000. Kif tittaħdem? Jew tmur tieħu loan għall-business. Għandek biex tagħmel tajjeb fuq xi ħaġa kif ħaniġi ħaqqa nieħu loan jekk ikun għandi biex nagħmel tajjeb xi ħaġa. Tgħid sewwa hija ħafna żjed diffiċli minn qabel, però ħanejdlek it-twemmin ġenwin tiegħi. Issa jien m'għandix flus, jien nsuq Toyota ta' 2002 ġifieri. Imma verament nemmen li jekk inti, eżempju, jekk inti trid taħdem u taqla l-bajt, ħa tagħmel il-flus minn, ħa tagħmel il-flus. Huwa ħafna żjed diffiċli Sajan minn anke minn 10 snin ilu. Imma jekk vera trid xi ħaġa u lest li tagħmel dak li tista' biex tagħmelha, ħa taqla l-flus. Iva, ma x'ha tagħmel. Inti skont trid tagħmel inti differenti. Immaġina, forsi taf fl-iskola, immaġina xi ħadd ma jafx l-iskola. Bħali, tittaħdem xi ħaġa manwali. Il-bniedem dejjem irid ifittex. Tittaħdem ħafna iktar. Iva, veru. Allura jien x'ħan nagħmel sa 60 sena. Ja 65 kemm il-lost tiegħi. Alla naqla l-bajt. Jekk trid xi ħaġa trid taqla l-bajt. Ma tagħmilx sens. La, hija fiż li modi. Il-ħajja kienet fucking relax, man. Kien ikollhom ma xart it-tfal u kollha kienu jieklu. Trid taħdem bladda li għandek. Ma xorta kienu jieklu n-nies, fimt il-ħajja kienet vera fucking relax. Mhux hekk ejju. Ma kellhomx ħafna osti komedja x'aħna din ġo dil-magna li tkellimna jiena u Salvo Mallija fejn Ruma għada magħna sallhom il-ġurnata x'kulħadd irid l-aħjar affarijiet. Sawa. Imma jiena għalija illum il-ġurnata l-ħajja saret diffiċli għaxix. Għandek il-paga hija vera baxxa. Il-proprjetà hija vera fucking għolja biex tiekol
dawlu ilma, spejjes ma jifdallek xejn il-paga. Tittamel part-time bil-fors. U n-nies ma baqalhomx ħin għalla għalihom biex jieħdu bażi jew joqogħdu relax, kulħadd gas down. Jekk ikollhom tkun koppja jkollhom it-tfal irridu jaħdmu tnejn ukoll. Illum biex jelaħqu, ma kellhom ma tlaħħaq. Isma' għandek raġun u sowwet tgħid ġifieri u naqbel ġifieri li il-ħajja hija ħafna żjed issa ma niftakarx ħafna kif kien iż-żmien qabel ġifieri. Imma il-ħajja hija żjed diffiċli qabelhom il-ġurnata. Qabel b'ġixlieri. Kont imur il-belt, nixxi pizza, koka u 3 sigaretti u mmur lura lejn id-dar. B'ġixlieri. Il-ġurnata ġizzoħat għam ġixlieri. Jena ħanilek x'nemmen naħseb illi jekk inti verament ħan nirrepeti, ma mbagħad ħan nidħol f'punt ieħor. Jekk inti verament temmem xi ħaġa, trid tagħmel xi ħaġa, ossessjonat biex tagħmel xi ħaġa. Issa jibgħam il-tebla minn dan ta' ġifieri, ma naf meta tisma' n-nies kbar jitkellmu kollha jaslu f'din il-konklużjoni. L-ossessjoni twaslek. Imma inti stalik biex issib dik il-ħaġa li inti ġelek taħdem u ġelek tagħmel dak kollu li tista' biex inti tilħaq fejn trid fil-ħajja. Issa biex tilħaq fejn trid bati. Imma l-iskop ewlieni għandu jkun illi inti ma tibqax fl-istess post. Jekk jiena timbati biex ejja ngħidu l-każ ta' ħafna żgħażagħ ta' daqsi. Jekk jiena timbati biex nixxi flett, jew timbati biex nixxi dar. Ir-raġunament tiegħi jgħidli. Issa it's much easier said than done. Ejja nkunu ċari fuq dik. Imma ħanamel dak kollu fil-poter tiegħi bl-affarijiet illi nafu jekk hemm bżonn nitgħallem fuq dak illi ma nafx u li għandi bżonn insir naf. Biex jien dak il-fucking dar nixtrih. U għalija daqshekk u naħseb dik hija l-mentalità li twassal in-nies il qudiem għax jekk noqogħdu ejja ngħidu nużaw il-kelma neqirdu u ngħidu illallu kemm diffiċli l-ħajja u illallu kemm huwa issa hemm jien xejn jien biċċa fucking tifel ta' 22 sena. Imma jekk aħna verament irridu nagħmlu xi ħaġa, rridu nagħmlu minn kollox għalija minn. Jiena ma għamiltix dik, imma jiena fissat fuq l-insir naf kif tista' tagħmel affarijiet u s-sentiment ta' dawn in-nies kollha li għamlu dawn l-affarijiet huwa l-ossessjoni, id-drive, il-passjoni u dak li kienu jħobbu jagħmlu dak li qed jagħmlu u hemmhekk waslu mbagħad. Alright, qed nifhmu l-punt tiegħek imma smani. Kultant titlajja. Ejwa, mhux. Kunu diffiċli. Ma nafx jien għandna ma esperjenzajt xejn sajja. Naf illi diffiċli, imma qed nerġa' ngħid qed ngħid hekk għax dak huwa ġeneralment. Ħarejlek hawn minn stinka ħafna u ma rnexxiex imma ħajja mhuwiex fair laqqas jiġifieri. Tafx kien imexxi Malta, tafx kien imexxiha Malta l-affarijiet x'kien imexxiha Malta qabel. Naf li hemm barra n-nies ħajoħdu kontrija ta' ġifieri. Il-blokka tal-ħaxixa, is-sigaretti, ix-xorb, il-ġinsijiet, l-affarijiet tal-marka kollha bil-kontrabandu, spiċċa l-kontrabandu u waqaf is-suq hawn Malta tieħbi. Waqgħet in-nota. Għadek tisma' xi ħaġa ta' kontrabandu le? Mhux ġara, waqaf is-suq men. Inti dejjem trid toħloq bilanċ. Darba bdejt naqra ktieb insejx kien jismu fejn inti trid iżomm ordni sawa, imma tibbilanċa bejn titħalli il-kriminali jaħdem xorta biex inti ddawwar ir-rota. Insejt xi ktieb kien ostja. Imma s-sistema qiegħda ġifieri jekk inti ħatwaqqaf jekk inti għandek bħal domino si ħatwaqqaf din mhix imkien ieħor ħatitlef xi ħaġa oħra. Jiġifieri ħataħdem kontra xulxin once li inti tajt linja minn fejn dieħla l-flus u qed tiċċaqlaq u hemm cash flow. Indaqshekk żarmajt sistema. Ħanejdlek, naħseb mod ġenerali, mhux biex nidħol ma tax nifhem fiq suq ta' droga, allura ma tax nifhem. Le, mhux qed ngħid naqbel ma' droga tajja. Le, nifhmek. Sistema kif inti ċaqlaq xi ħaġa minn hawn u bum, stad waqqaf xi ħaġa minn l-oħra.
nixtieq insemmi dal-punt fuq jisu ix-xogħol ta' kuljum tan-nies. Jisu naħseb il-maġġoranza tan-nies, mhux se ngħid maġġoranza assoluta x'minix eżatt ċert kif huma n-numri, ġast minn dak li nħoss u minn dak li nara. Naħseb il-maġġoranza tan-nies mhumiex kuntenti b'xogħolhom. Fis-sens ħafna nies definitely. Imorru għax-xogħol tipo ta' bil-fors u hekk. Imma naħseb il-raġunament irid ikun iżjed tipo like palmet qabel easier said than done dejjem. Imma x-xogħol illi inti taħdem illum dejjem irid iwasslek għal dak illi inti tixtieq fil-futur. Mhux qed ngħidlek jiġifieri biss billi titlab ir-rank, jiġifieri anke tinvesti dak il-flus il-liqlajt. F'xi ħaġa li tista' tgħinek fil-futur. Fimt? Kieku jkollok xogħol, kif qed tgħid inti kieku jkollok xogħol li tieħu pjaċir tagħmlu, mhux kont qed nitkellem ma' raġel ta' Tjan Farella ma' Kit. Konna din nitkellmu konversazzjoni. Kieku jkollok ix-xogħol li tieħu pjaċir tagħmlu. Tal-ostja kieku għax inti ħadkun more looking forward. Mux ħatkun hemm dejja fis-sens iż-żoppa għana ħammur ix-xogħol. Hekk hemm pereżempju ġej hawnhekk arajt ħanitagħma Miirko ħanħobbas, ħanitagħma mistieden ngħidu kelma u hekk. Hekk xi ħaġa tkun looking forward, fim? Però xorta hemm id-drawback tagħha. Għax inti waqfuk ukoll naħseb. Irid ikollok affarijiet fil-ħajja minn li tieħu pjaċir tagħmel. Però jien taf x'nieħu gost nagħmel ħafna nistat. Nistat, taf kemm nieħu pjaċir. Jiena meta kont żgħir kont immur ma' missieri, kellna dajsa, konna mmorru nistadu għal tal-qiegħ. U jesu kemm kellu żmien 10, 11, fimt. U kont immur nistatu jesu ħafna paċenzja għax inti ħafna minn ġast tkun tħares l-qasba ma tagħmel xejn. Żgur li trid ħafna paċenzja. U jitaqdulek jitaqqat ix-xlief u tibda tidajjen naf eżempju tikkastja u jaqalek il-gambli minn mas-sunnar u terġa' tella u fimt. Imma u mbagħad l-adrenalina li tħoss minn meta taqbad ħuta. Waħda għalija ġenwinament waħda mill-aqwa feelings fil-ħajja. L-aħħar darba qbad ċerna kemm fiha xi daqshekk tfajt allura tax dawk jikbru ħafna niddejjaq meta n-nies iżommuhom biex jieklu għax jaħasra jekk taf jikbru lek daqs dal-pjano ta' hekk. Ostja. U l-adrenalina li ħassejt meta qbad dik minn fuq l-art ta' ġifieri kemm kien fiha naħseb kien fiha 3.5 kilo, 4 kilo u tara l-qasba hekk ju. Vera feeling tal-bliħ u sabiħ u titgħallem il-paċenzja, titgħallem il-fatt li jisma' good things come to those who wait, fimt? Ġifieri jiena mmur dal-weekend mort darbtejn istat, ma qbad xejn, l-ebda ġurnata minnhom xejn ma qbad. Imma mbagħad meta tasal dik it-tajba, il-gost li ħanieħu minn dik il-ħuda ħatkun fis-sens worth it biżejjed biex jagħmel dawk it-tletti jien ma naqbad xejn, fimt? Diffiċli nispjega aħjar minn hekk. Kellek reward factor. Eżatt. Mhux kulħadd mhux kulħadd fis-sens. Kulħadd minħobb affarijiet oħra wkoll. Imma tajjeb dejjem hemm li kollok jien għamilt żmien, speċjalment fi żmien il-Covid jew ftit wara l-Covid kont tisti minn f'kriżi eżistenzjali ngħid imma jien xi żik jaġobni. Vera fetwa dek daqshekk. Illallu. Il-Covid vera low point ta' ħajti. Issa jien ma tantx jien ara kemm il-lablab qudiem il-kamera. Jiena soċjalment vera mhux nisti ma inħobb nintefa' ma' żewġ minn nies, tliet minn nies. Just sħabi close, sħabi daw ilhom mill-primarja miegħi u għadni hekk kważi niltaqa' magħhom kuljum. Jew kull jumej, kull 3 ijiem. U bniedem privat jekk minn jien anke eżempju dejna u li semmejn ma semmejx ditta Trump għax mort l-Amerika u rajt Trump, mort Paċevillu l-fatt li jiġu n-nies fuq u daj saqsuni fuq Trump. Nieħu gost għax ħafna minnhom vera ħadu gost bija, ġifieri kull min kellimni fuqha jisu jgħidlek. Jien ma Trump ma naqbilx 100%. Imma jiena eżatt. Għax joħroġ ta' JFK u ta' Epstein, ta' 9/11 tal-UFOs dawk li interessaw. Żgur. Imma hemm xi ħadd għandu l-bajt jagħmelha fl-aħħar fimt għax dak kienu affarijiet li kulħadd irid jitfagħhom taħt it-tapit u hekk. Nispera li hekk li joħroġhom issa fimt għax. Nispera ma jagħmel xi kazzata. Li kont qed ngħidlek. Mhux għax jista' ma joħroġhomx, imma nispera ma joħroġ xi kazzata. Le. Issa naraw ma dak bniedem ma tantx predictable. Nifqu sekonda kemm banda l-xadin ta'. Mela, anke jien għandi bżonn, u nistgħu nagħtu sigaret kif qegħdin fiha, għax għandi bżonn wieħed bikra. Mela.
All right. Ma, Insomma, Mirda, mux Mir. nej Miirko. Xkont salilek Mir. Konna qbadnija fuq ir-reliġjon. Issa ġifieri imma inti taħseb ġifieri li hemm xi ħaġa u għedlek it-teorija ta' Einstein. L-string theory pratikament hija li hemm xi ħaġa hija inspjegabbli. Però s-simulazzjoni sa kif naqbad ngħidlek. Bħalissa s-simulazzjoni sa l-iktar teorija li hemm kif naqbad ngħidlek. Li hija plawsibbli. Ġifieri daqs li kwant ngħixu ġo logħba. Ġieli ħsib fuqha. Istra meta jiġu għadda tip ta' domandi, onestament, men tipo jien ma nistax nkun, jiena vera nħobb nkun tangibli u oġġettiv kemm jista' jkun. Ma daw l-affarijiet tant kemm huma barra mill-kontroll tagħna u tant kemm jisna ħadd ma jaf it-tweġiba. Illi moħħi minn ġest jaqbad qisu jgħid asna fajn stess fimt it-tweġiba. Imma tas-simulazzjoni. Onestament jiena din taffaxxinani. Ma nemminx li hija vera, ma smajt ħafna fuq għal fatt li kulħadd ovvjament kulħadd qed jgħix il-ħajja tiegħu mill-perspettiva tiegħu stess. Mhux hekk. Allura, pereżempju, jekk jien naf jekk niltaqa' ma' sħabi, niltaqa' ma' ħabib tiegħi. Jiena r-realtà tiegħi kull mi. Dak il-ħin għax jien qed nara lilu u naf li jeżisti għax qed nara lilu. Imma meta hu joħroġ mill-frame of vision tiegħi u ma nkunx qed narah. Jien feħa nipprovi li dan verament jisu jeżisti. Fimt dan il-bniedem. U din vera hija ħaġa li tiffakja li moħħi. Istess ħaġa bħal meta pereżempju jkun hemm siġra ta' ħaġa foresta. Għamlet ħoss jew le, jekk kien hemm xi ħadd jismagħha għamlet ħoss, hemmhekk ma kienx hemm xi ħadd jismagħha ma għamlitx ħoss. Mela. U dik salija il-fatt li ma jistax ikollok prova li għax orrejt mbagħad for jibatlek fuq Messenger jew dan u jisu tgħid ma fejna fil-li vera u qed jibgħat fih ma daħseb fiha hija redikola ma fl-istess ħin hija jisu ma kif ħadd ivverifika. Ġieli dħalt fil-Mandela Effect u Mandela Effect. U x'ismu Interessani. Deja vu. Deja vu naf x'inhu imma ma nafx x'inhu ma teorija tiegħu. Għandhom x'jaqsmu ma' xulxin. Deja vu u Mandela Effect. Immaġina inti kif qed tgħid inti, mela inti computer xi jagħmel meta tkun qed tilgħab logħba jew PlayStation, tibda tirrenderja dak il-ħin li jkollok bżonn biex tara dak il-ħin. Sawa? Mhux hekk? Issa immaġina inti mela inti taħdem f'da setting. Fejn inti pereżempju għandek il-mejda u dal-ostja u l-pjan u l-affarijiet kollha. U mbagħad tbiddel variable wieħed. Ġifieri naf tneħħi dak l-speaker minn hemmhekk. Mhux li l-humidifier minn hemmhekk, immaġina. Kif neħħej dak il-humidifier minn hemm? Inti ħloqt xi ħaġa oħra differenti. Jiġifieri ir-realtà kien hemm glitch fiha u allura joħloq dak il-Mandela Effect. Fimt? Jiena l-Mandela. Donnie Darko rajtu l-film? Le, ma rajtux. Raħmen, Donnie Darko l-film. Ġieli smajt ma rajtu. Donnie Darko l-film jiet. Ikun hemm dal-ajruplan u jitlef magna tal-ajruplan. Imma f'dik ir-realtà l-magna ta' darbtejn. Allora peress li hemm ġifieri ta' darbtejn kif ta'. Ikun għaddej ajruplan tal-passiġġieri u taqalu dil-magna. Sawa, u dil-magna ta' darbtejn ġid ir-realtà. Fim? Allora once li waqgħad darbtej dil-magna, ir-realtà tibda tikkollapsja. Dan jisu tipo, ara, niftakar meta kont żgħirek, kelli xi 6 snin, 7 snin, anke iżgħar ta' jista' jkun anke iżgħar. Issa ngħidlek xi ħaġa oħra wara di. Kont fil-ġnien u kien hemm pott insomma ta' pjanta kbira. U moħħi beda jgħid, imma pereżempju jekk din immexxija ċentimetru u ma nħallix kif inhi. Possibbli li dak il-moviment jaffettwa xi ħaġa oħra. Eżatt, u dawn l-affarijiet jew inkella pereżempju niftakar isu
il-consciousness ti jek tista' tgħidlek darba niftakar konti qed maħija fil-karozza konna serin qoddis meta konna żgħar. U għalli Miirko. U jien isu moħħi dak il-ħin niftakar biċċar li kien l-ewwel darba li proċessa illi jisma' inti bniedem inti jismek Miirko tipo, fimt? Hija ovvjament kont nafek qabel imma jisu l-ewwel darba meta kont żgħir ħafna. Illi proċessajta din illi jiena verament bniedem u jisibni hekk u jiena my own being, fimt? U dawn huma affarijiet, jiena dan vera ma nafx biżejjed fuq dawn is-soġġetti, ma vera nixtieq nitgħallem isu iżjed fuqhom u nfittex ta' hawnhekk. Imma li il-consciousness in ġenerali huwa vera suġġett interessanti, mhux il-consciousness biss. L-awareness in ġenerali illi eżempju għandi dil-ħaġa, pereżempju jekk imur ġo club jiena. Ma tantx jimniedem tal-clubs, imma darba kultant imorru saħabi xi birthday jew xi ħaġa. Inna fejn mmorru shadow club. U hemmhekk issa kulħadd ikun qed jisfen. Tipo hekk isu xejn mhux xejn u jiena vera isu inħossni tan-nejk nisfem ma nafx kif naqbad nispjega. U isu għandi ħafna awareness fuq innifsi. U isu hekk l-awareness tiegħi minn vera da eżempju jien anke biex immur inkellem xi tifla nibda fucking nistħi u x'naf jiena xara l-ironija mela biex niġi fuq xi programm hekk ma nistħix imma biex immur inkellem xi tifla minn. Għasen kont nafsa naqbad ngħidilha, sħabi għandhom il-Tinder u il-Bumble u x'naf jien jgħidu li jagħmel wieħed u ġiġi provide ta'. Imma jiġi xi match, nibqa' ħares l-mobile nibda ngħid imma diċiżi ħa ngħidilha. U insomma ma se tgħidilha ħej u għax jekk tgħid ħej tkun vera normali. Kajl Bużuttil ħajbda jagħmel dan hawn programm ġdid loop. Loop jew xejn sejt x'ismu. Jiena issa ngħidlu bik. Le x'tgħidlu bija jemmel ismu. Mora għal xejn dawk it-tip ta' affarijiet żgur. Imma men taf kisu ċertu isu inħossni tajjeb ħafna f'ċerti affarijiet, eżempju biex nitkellem ma' sħabi, jew biex nitkellem f'dan is-setting vera ninqala u darba sieħbi qalli inti fuq kollox kapaċi titkellem anke fuq il-ħara u isu vera kompliment ġenwin. Imma istra tifla differenti ta' imma istra biex niġġeneralizza ftit moħħ in-nisa ma tantx inkapaċi nifhmu ma nafx eżattament xi interessom u fuq xi ħobbu jitkellmu hekk fimt. Fuq xi xanat nitkellem jisu magħhom ma nkunx naf ma rridx niġġeneralizzatax jisu tista' ssib minn kollox fuq xi titkellem imma biex tagħmel dak l-ewwel movement jew biex taqbad titkellem ftit isni minn. Għasen kun nafxina, mela l-għura ġas nejtu ma nkellem il-ħad. Mux tim-marketing. Jek iġikelmuni, Mux fil-marketing taħdem. Mela fil-marketing naħdem. Forsi għandi demografika naqra differenti, forsi nis il-ħobbu jaraw il-program tijak, issa naraw xin il-reazzjoni taħħom, jgħidu isma ġobni dal-għis, unkun naf li għandi demografika tajba ma' nis li ħobbu l-UFOs u affarijiet reali. Tifel ta' dolori, Naprezza, naprezza. Ma' fem, mux kolħat jaħdem l-istess motu. Eżempju, melox kelli diskussjoni ma' xi ħadd fuq ċertu affarijiet ta' kif jaħdmu daw il-mechanics. Hemm diversi fatturi, ġibda, l-irwejja, kollox jaħdem bro. Jiġifieri meta. Ma fimx eżatt. Meta inti tkun qed tintaqa' ma' persuna rajt toġbitek hekk fuq it-Tinder. Ma jien eżempju ma naħdemx bit-Tinder ma jġobniex dal-ostja mini. Preferi nkellem persuna face to face jew you get to know the person. Le anka 100%, ma jisu anka jisu jiena jisu forsi għandi mentalità naqra żbaljata ta' ma. Għax ġeneralment illum bro jekk tidħol fuq Facebook. Kif naqbad ngħidlek. N-nisa jaħdmu b'mod u l-irġiel jaħdmu b'mod ieħor. Imma eżempju n-nisa jużaw il-filters u l-irġiel jużaw ċertu affarijiet oħra. Allora meta tiġi face to face, fimt? Ġieli bniedem ikun differenti. Jien taf x'inhi naħseb jien. Jien persuna irid nkun naf li għandhom karattru. Għax jekk jiena vera mhux ma nistax għal dan nies, ta' imma vera niddejja nitkellem ma' persuna todi. Jiġifieri persuna todi persuna li jisu jaħbu ħafna u persuna li they want to portray a certain image, jiġifieri ħafna poshness żejjed, ħafna
kemm inħossni aħjar minnek tipo u dawn l-affarijiet jiena jisu ma nistax għali għadik. U sfortunatament jisni fiċ-ċrieki li bqajt l-università ħassib ħafna minn dan nies tipo minix kapaċi jistra nidħol f'konverzazzjoni, għax naf il-konverzazzjoni ħatkun ħafna bullshit, fimtu ħafna. Ma fim ħanini, kara. Trid titkellem ma' kulħadd sajjen ġifieri, imma li tal-limtiena. Irħob karatru. Tal-limtiena eżin in-nies ma' żmien jinbidlu wkoll. Ukoll hija. Jekk inti jiena fint qajt ma' xi ħadd ta' xar snin ilu dil persuna kont tafajek. Biex pereżempju jiena għandi ħabib tiegħi Mark jgħix Finland nsellimlhom minn hawn. Jekk jgħaddu 20 sena ma nintaw 10 snin insomma ma nintaw jiena u Mark. U meta nintaw, das li għajna l-bieraħ, ġifieri. Imma mhux kulħadd l-istess, iżin ikun hemm min jinbidel men, tibda tagħmilha ma' nies oħra, tibda tieħu. Int għandek 20 sena, eżempju, int għajna llum. Ma' żmien, pereżempju jekk naqgħu nintaw da, jien ħanħu xi ħaġa minn għandek, int ħadħu xi ħaġa minn għandi, int ħatibqa' ġorra miegħek dik. Allura jien in a way bdiltek u inti in a way bdiltni. Jiġifieri is-sistema n-nies jinbidlu matul iż-żmien allura inti qed tittieħed mal-affarijiet li hemm jiġru madwarek. Imma żomm jiena qed ngħidlek tipo. Sorry. Wasalx għall punt. Li rid ngħidlek hu jiena ġifieri il-mod ta' kif qed taħsibha issa inti fuq dik il-persuna l-oħra ġifieri għax ma nafx fuq xiex qed titkellem, jien naf, immilux konti qed timpejb joint, ġiet waħda ħdejja badna nitkellmu hekk u bdiet pejb joint ukoll, badna konversazzjoni fuq il-ħaxixa. Ġifieri hemm mutual interest fuq xi ħaġa, ġifieri interess hemm xi ħaġa żgur x'imkien jew kellha pereżempju mhux bad nitkellem waħda fuq il-mużika. Hemm interess fuq xi ħaġa, irħiela jien ma kellix interess lejn it-tnejn li huma fuq biex noħroġ magħhom jew hekk, imma ġast tibda konversazzjoni relax, easy, mbagħad tara minn fejn ħatmur Miirko. Ħaqlos tiegħek. Ara jiena il-preġudizzju in ġenerali ma nistax kont inkun ħara minn. Ma l taf x'għandek Sajan. Jiena persuna li fis-sens ġieli mur fuq xi programm li mmulaw u vera jisni niddejjaq mill-fatt li jismu jekk jiena mmur jinnaf shadow jew immur. X'tiddejjaq bro? Jiġu joħdu l ir-ritratt ara Miirko jgħid fis-sakra tipo. Right. Tad-dolori anzi. Ejja mhux hekk u jien naf imma isma' tiskanta jiena speċjalment. Jien għadni ma nafx kif ma ħadolix ir-ritratt riqgħet fil-karozza. Għax meta nkun ħara dejjem ma nsuqx jiena mmur norqod fil-karozza, ġifieri. Imma tiskanta kemm hawn mibieda men pereżempju jekk jiena eżempju dejjem nitkellem kontra l-partiġjanizmu. U fehmtu dawn huma l-iżjed nies. Speċi, alright, forsi azzjonijiet u soluzzjonijiet m'għandhomx imma jekk iridu jsibu xi ħaġa fuq hekk ħajamlu minn kollox biex isibuha, fimt? U vera jisu għandi ċertu biżgħat daw in-nies melax. Għalhekk jiena open. Insir fis-sakra ta' tifhemniex ħażin meta jkun hemm bżonn insir fis-sakra nieħu pjaċir. Fil-moderazzjoni. Ara, kif ħanaqbad ngħidlek? Ma nidħolx fiha. Kulħadd jieħu xi tip ta' droga sieħbi bħalma bdejna nitkellmu l-ewwel kafe, ostji, teatrini. Kulħadd għandu xi droga. Jista' tkun mhux eżempju jien naf sustanza li tieħu, ma tkun xi ħaġa oħra hawn min għandu l-karozzi droga. Alla jiġi vizzju. Imma kif naqbad ngħid. Is-sajt għalija droga. Jiena kettilhom in-nies ngħidulhom da mhux delizzju, ta' vizzju mhux delizzju. Jekk qed tieħu bass id-drogi mux biex nimmarketa drogi da xissaw daw għalla jedu xaħġa. Id-drogi zbieħ jek tkun taftużom. Daqsek, dik sempliċi, mux għetnejt li biex nis imorru jihdu drogi, emmek taftużom, għandek kontrol fuq, jien m'għandix kontrol, dik il-problema. Fimt, emmem, min għandu kontrol fuq, allura drogi zbieħ għal dawk in-nies. Jien għandi naqra addictive personality, allura nibza minn ħafna affarijiet. Kulħadd huwa dik ta' xi ħaġa, bro. Ejwa, imma hawn minnu fis-sens hawn min għandu addictive personality għal alla. Hawn minnu addicted biex jidher sieħbi. Biex jidher xi ġifieri. Daw il-podcast aħna bdejna nitkellmu l-ewwel hawn minn ma jiġix. Attention seekers ġifieri. Eżatt. Mbagħad pereżempju jien rajt nies jinbidlu fil-li ma jkunux għal ħadd ma jafhom fil-li għal Madonna
illum il-ġurnata qed nindola li għandhom imposter syndrome, għala ma nafx jekk taf x'inhu. Ejwa, mela naf x'inhu. Ġifieri. Taf minn fejn sirt, naf minn Lex Fridman kombinazzjoni. Ejwa, anki jena stja bdejt nara, ta' stja għandna dak. Isma' kelli żmien, fej meta kont qed nagħmel jiena trid tifhem li jiena bniedem men. Fis-sekondarja kelli żewġ ħbieb u jisni ma kontx infittex daqshekk ħbieb ġodda dejjem kont kuntent mal-istess żewġ minn nies. U mbagħad tħalt fil-junior college u tħalt fl-attivizmu fil-junior college u nisir bdejt insir naf naqra nies mhux ħażin u hekk. Indunajt jisul dik ma tantx kienet għalija sa ċertu punt ta' ġisni dejjem I'd rather be like with the people who I know are genuine u nibqa' ma' daw, noqgħod ma' daw kien nies biss. U mbagħad ħadd jisu break, mhux break ta' mhux apposta imma inalaqt just man nies li nħobb jiena mal-classmates tiegħi tal-università. U mbagħad bdejt nagħmel din ta' X'hekk hemm bħalissa hemm 8 ġiena nemmen salmilhom minn hawn nkun magħhom jiena ġifieri. Ħbib tiegħi. Imma mbagħad bdejt nagħmel leħnek u bdejt nagħmel dawn l-intervisti. U moran tal-pastizzi per eżempju jgħidli I saw you on YouTube or I saw you on TikTok. Jew mur fejn imur nota minn qed iħares lejja u hekk men. U tipo anzi bdejt ħoss ħafna ansjetà u tipo nipprova kemm nista' biex noqgħod il-bot minn nies għax ma rridx lin nies jarfuni u ma rridx illi dan għidli. Għaddejt minnha jien ukoll. Għaddejt minnha wkoll. Istra mhux ħalej, u but you come to terms with it, tipo tgħid isma' jiena qed nagħmel dawn l-affarijiet għaliex kieku ma nagħmilhomx jiena ħadd mu jagħmilhom u nieħu gost nagħmilhom. Fimt? Imma perezz li aħna ngħixu fuq gżira babil fejn kulħadd jaf il-kulħadd u ħafna sfortunatament preġudizzju fost is-soċjetà, mhux kulħadd imma ħafna. Illi jistra affettwatni, issa jisni rabbejt naqra oxra għaliha, imma dak xorta ta' taffetwani, kun jett ħara ximkien nixjek, Sayan tal-podcast, Istra, jena forsi, u l-ħagġej ma nsibx ma minn nitkellem fuq, għax ta' daqsi, sħabi, jow, da ma taċ naf nis, ma kienx hemm browser. Sakemm ma nitkellmux ma daw tal-Love Island, fimt? Ma differenti mbatt minni, mux l-istess. Ma kienx hemm browser biex jigwidak, eżatt, xħat għaddi minnu. Eżatt, un bat trid tilab bil-karti li għandek, dejjem trid tilab bil-karti li għandek. Għalek ġiri niskanta nibda nejta għal-Madonna ma kif iż-żob spiċċajta u nagħmel il-podcast. X'kien il-ħsieb? Ħsieb kien dokumentarju fil-bidu mhux podcast, fimtax, tipo xtaqt li jsir dokumentarju fuq il-UFO sa' Malta li vera fucking mawx men u dal-aħħar ġieni naqgħet ikka ta' ħsieb żgħir ukoll biex nerġa' nibdi imma Miirko vera mħabbat u tipo naqa' diffiċli biex inkomplu. Imma il-ħsieb kien dokumentarju nieqaf hemmhekk, u mbagħad evolvit għall-podcast. Imma il-ħsieb tal-podcast kien qed hemm qabel id-dokumentarju qed jiena m'għandix ir-riżorsi, il-finanzi u l-affarijiet l-oħra biex nagħmel podcast, allura dokumentarju spiċċajna podcast xorta. Imma għamilt suċċess kbir u jiena suċċess kieku ma jkunx Miirko. Imma fis-sens kollox ma kollox. Imma senjal li n-nies jieħdu pjaċir bil-prodott li qed tipprovdi u għajmin. Le, fis-sens għandna. Kemm għandkom mhux forsi 4,000 subscribers. M'għandix idea ma nsegwix, ma narax kummenti għax iktar ma toqgħod tara l-kummenti. Mhux vera. Il-lallu. U daw. Il-lallu. Ifhem imma dal-aħħar tħalt fuq ta' Sandra biex nara l-feedback u hekk jisom kollha ħadu pjaċir ta' Sandra l-kummenti, ma kienx hemm kummenti banali. Passoltu. Ġeneralment, jena ovvjament li kont iżjed fuq il-kontenut ta' natura politika, jisu li iżjed ħaġa issa u għandi oħra ta' ġifieri, li iżjed ħaġa li d-dejqek men il-partiġjanizmu sfrenat tan-nies. U per eżempju, meta kont qed nagħmel dawk il-vox pops man-nies, per eżempju kont għamilt vox pop fuq l-immigrazzjoni, ċasbu minn nies mill-immigrazzjoni, jitlu fuq il-kommenti ġas biex jattakkaw dak il-persuna individwali, jiktbu ismu, jagħmlu hekk u mbagħad minn hemm ma nistax nibqa' nagħmel din ukoll minn għax
nħossni guilty tal-li ġibt persuna f'dik is-sitwazzjoni u hija ħasra tal-li għataw nies b'din il-mentalità. Issa ovvjament minn ġi fuq il-mikrofon jaf għal xiex daħal, fimt? Imma tant kemm isni ħassejtni guilty li qed impoġġi nies din il-pożizzjoni minn. Nippreferi naqla jiena, niddejjaq ta' naqla, ovvjament ħadd ma jħu pjaċir jaqla. Imma kritika tajba, kritika nuħu pjaċir bija, kritika timprovja bija. Imma kritika, jekk ma tifhem. Bħalissa għandina kritika mant Miirko. Imma, jekk ma tagħtix każ il-kritika, mhux għax ma nettix każ tal-Miirko, għandu raġun 100%. Imma, nipprova naħdem fuqha. Imma jekk ma tagħtix każ il-kritika, eżempju, li tibda tinjora fucking nies. Meta jkun qed jgħidulok xi ħaġa vera fucking għal-ġid. Fuq bħalma jagħmel Miirko miegħi, insomma, ħafna minn nies. Tkun qed tagħmel pereżempju jekk naqbad ngħidlek kamikazi. Jekk tkun qed sejr tajjeb x'imkien, u mbagħad qed taħxi band oħra. Imma nies ostra ħallilek kemm jieħu paċenzja bija Miirko. Għax in-nies ma jafux hemm barra. Milux. Kont qiegħed ħara, għamilna podcast ma' Warren, nsellimlu minn hawn il-Warren, skużani Warren, u ġejt tow tal-Lost ħara. Blackout naħduha. Le, mhux blackout. Sadak kieku ħadd żewġ drinks oħra, probabbli kont. Le, inti qed ħajm alla. Ora tiftek fis-sens ta' xorbi jiena. Le, ma eżempju jekk ma kienx Miirko hekk, ġifieri, jieħu paċenzja. Jieħu inna li waqafna. Jiena ma titħajjax tagħmel xi ħaġa oħra. Nixtieq men imma isni nieħu gost fuq il-post tax-xogħol minn nagħmel full time 40 hours a week nista' nagħmel xi ħaġa on the side ta' ma pereżempju jenna kieku għall-argument irid nibda podcast. Trid tinvesti f'ħafna affarijiet, microphones u kameras tajbin. U ħafna ħin jien fuq leħnek kont namillek satleta ta' fil-ħodum għajjem ditja l-klip sa' xina mbagħad nossessjona ruħi. U naqbad u ngħid dan irrid nlestih, editing irrid ikun tajjeb jien kont nagħmel kollox jien. L-unika għajnuna li kien ikolli ġat wara l-kamera biex jara li wara l-mobile terġa' biex jara li ma spiċċax storage jew hekk, fimt? Astja, bil-mobile kont titterkol? Bil-mobile, bl-iPhone 11. U mbagħad jisu niddejja mill-fatt li jisma' eżempju nixtieq ħafna nagħmel xi ħaġa imma irrid ikun żmien jisu tajjeb għalija u jrid ikun żmien li jisma' jekk ħanagħmel xi ħaġa ħaniddedika ruħi kompletament għalija u ħanagħmel aħjar li nista' biex nagħmelha fimt. Jien pereżi jiena l-ħasra tiegħi hija minn jiena ħafna nixtieq nidħol fil-politika, ħafna ħolma tiegħi minn dukon żgħir fissat u nsegwi John McCain kontra Obama, Romney kontra Obama, l-elezzjonijiet ta' Renju Unit meta daħlu koalizzjoni il-Konservattivi mal-Liberal Democrats iffissat minn tipo jiena moħħi jaħdem matul il-ġurnata anke nkun qed insuq jew nkun dieħel fis-sodda ħin kollu naħseb fuq il-politika u jiddispjaċini ħafna fl-istat li qegħdin bħala pajjiż fejn jisu il-mibeda partiġjana tirrenja fuq in-nies ġenwini u onesti. Imma fl-istess ħin jisu trid issib mezz minn fejn tista' tidħol fil-politika u isni għandi ambizzjoni, imma isni għadni qed nara kif nista' nilab il-karti tiegħi sewwa biex isma' għax jien laqqas irid ikun minn dawk iż-żgħażagħ li jitlu għall-politika b'kull rispett lejhom illi jisma' tħalt tal-politika u jiena żagħżugħ imma ma tkunx esperjenzajt il-ħajja eżattament x'inhi għax jiena nħoss li għandek bżonn ċertu esperjenza ta' ħajja qabel ma toħroġ. Waħda żgħira ħarġi tal-politika u jiena nkellem għandu ngħid. Intqajt kienu grupp imma waħda minnhom ibdiet tkellimni u insomma kellim tnejn min-nies kellhom għax jena noqgħod nanalizza minn, ma nafx għalxiex. Wieħed minnhom kellu idea vera tad-dolori. Jiġifieri u ma jisu qiegħed restricted. Ħabba l-partit. Eżatt. Dejjem hekk. U l-oħra għandu ngħid li di isma' di telaq isrum biss. Fimx irid ngħidlek. Tkun sorpriż kien hemmhekk. Tipo di li jgħidula ħatamel alla
U għeddastja vera, Sandra differenti, men. Sandra totalment differenti, outspoken, ġifiri ma toqgħodx lura minn dak li taħseb. Eżatt, men. U kieku iktar nixbet li kieku nkun ħanvota, jekk nivvota, iktar nixbet li xaħat li jkun totalment fucking honest. U mhux ovvja. Jekk toqgħod taħdem bi skriptu robotizzat. L-iżjed ħaġa li Ma li semmejt inti. Għax sfortunatament din il-mentalità daħlet anka maż-żgħażagħ. Illi jisma' mhux maż-żgħażagħ, iġifieri ma daw iż-żgħażagħ illi jitlu fil-politika għandhom idea perversa ta' xini politika dawn għalihom ħafna minnhom sfortunatament u jiddispjaċini ngħidha bl-ikbar sinċerità għax hemm minnhom illi anka ġifieri nafhom mhux ħażin. L-idea tagħhom ta' politika hija tiġbed ftit ritratti tieħu naqra photo-ops, tikteb post darba kultant fuq xi ħaġa. Jekk jiktbu huma, jekk il-kap jgħid xi ħaġa mela jiena rrid ngħid bħall-kap, jaqbdu dan il-formula antikwat ta' dak li huwa bażikament ir-riżultat ta' dak kollu illi marrat moħħ in-nies fil-politika. Jiena bniedem palmet kif fissat fuq dawn l-affarijiet, jekk jien nara politikant irid nara x'idejat qed joffri, x'qed jagħmel differenti minn ħadd ieħor, u fl-aħħar mill-aħħar jekk verament uħobbx il-pajjiż għax sfortunatament illum hawn ħafna iżjed li qegħdin fil-politika, naħseb il-maġġoranza assoluta li jħobbu iżjed il-partit mill-pajjiż u naħseb 100%. Dik hija l-akbar ħasra x'int kif tista' in ġenerali fost is-soċjetà jisnin nota dan in-nuqqas ta' gburija bil-pajjiż u bil-wirt storiku u bil-lingwa Maltija. Għadħad fuq il-politika mindu badna sistema politika u Malta. Innu tajt pattern eżempju, jkun hemm partit jirbaħ, jgħaddi żmien, ġifieri jibqa' fil-poter, mbagħad jaqdak il-partit u jerġa' jibda partit li jerġa' jagħmel stretch twil. Dejjem hekk li tiġini f'moħħi tal-Fred Sant meta tela l-sentejn u l-gvern Mintoff. Imma isu dejjem hekk, imma però issa kieku kelli ngħidlek xemm differenti issa. Qabel isu dejjem kellek strong political figure, jekk hux Edi minnaħa tal-PN, Dom Mintoff minnaħa tal-Labor, Alfred Sant in his own right għal-kem ma kienx li zjed strong kien kellu viżjoni għal-pajjiż avolja forsi ma tantx qablu mal-viżjoni tiegħu. Carmelo he was misunderstood. Carmelo hekk jgħidu jien ma dak kellu idea ta' Kristu men. Dak kellu idea men. Kieku illum il-ġurnata mhux fuq l-Ewropa qed tgħid naħseb jew kieku llum il-ġurnata qed naħdmu fuq il-ħaxixa bissa u Malta. Qed ngħidlek jiena għax dak kien ħajjagħmel il-ħaxixa legalizzata, mhux legalizzata. Tmur tixxija ma tlis biżjar u flok ikun hemm miktub ħaxixa fuq ikun hemm miktub Valeno. Lallu. Allura inti dak kien ahead of his time. Subconsciously inti tgħidha Valeno. Ma le, inta t-tixxija, decriminalized kienet tkun. Fimt, imma xorta bħalma din issa, mistax pejpa barra u hekk, tista' tmur tixxija ma t-tispiżjar. Hekk kienet tkun. Issa, kieku evolviet l-istorja u irnexxilu jsir, kieku Holland qas kien jeżisti, kieku l-ħatta u Malta jiġix Holland ħatmur ħassib il-kesħa. U ġeneralment turisti jiġu għala ximkien. Asħana, ġifiri daw bla fucking immaġinazzjoni l-politiċi jibbażaw il-politika tagħhom fuq il-bini, fuq il-construction. Għanna rizorzi kbar Malta, x'għandna rizorzi? Ħanilek x'għandna rizorzi? Għandna l-fucking baħar men. Il-baħar vera għandna rizorz tad-doluri għax il-baħar qatt mu wieqaf men. Tista' ġib l-enerġija minnu. Tista' toħloq farms tal-ħut. Hemm ħafna x'tagħmel minnu. Imma Malta bħalmet inti m'għandniex immaġinazzjoni. Nuqqas ta' viżjoni, nuqqas ta' ambizzjoni u l-isfortuna hija li nuqqas ta' ambizzjoni li għandhom il-politikanti tal-establishment, tiġri taż-żewġ partiti il-kbar, waslet biex anke l-poplu ma jkollux ambizzjoni u jekk hemm xi ħaġa li żgur irid ikollok fil-politika, mexxej politiku jrid ikun l-iżjed bniedem illi kapaċi idaħħal lura jew idaħħal b'mod ġenerali l-ambizzjoni fost il-poplu għax il-poplu jrid joħlom.
Imma jekk il-partiti ma jħolmux, il-poplu mhux se joħolhom laqqas. Għalhekk naraw ħafna disgwit fuq social issues għax jisu ħadd m'għandu direzzjoni jew pjan ejja ngħidu fuq is-solar energy, pereżempju, jisu Solar energy mhix tajba, bro. ħanej, ifhimni, jim onestament ħankun onest ma tantx anti, però żgur li aħjar minn tal-wind. Il-wind farms mhux tajbin laqqas. Rajta din ta' laħjom f'1 biljon euro għal wind farm ġol baħar. Mhux għax hemm korruzzjoni. Dika m'għandix. Hemm sistema ħafna aħjar mill-wind farm. Il-wind farm x'ħaġi jiġri? Il-wind farm ħatoħloq ir-riħ. Ir-riħ ħajkun divjat bħalma ġralhom Scotland jew fejn l-ostja kien ġralhom. Għandek l-safar tal-passa. Mela x'inhu? Għax dawk il-blades ma jarawhom x'jibqgħu għaddejjin ġo fihom. Jissaddu wara ammont ta' żmien. Ħafna maintenance. L-ammont ta' maintenance. Meta mbagħad għandek sistema ta' gyro. Il-ġajro ta' mela. Ġol baħar. Mhux ħajdro jew ġajro, ħajdro naħseb. Ne, sistema ta' gyro. Gyro, taf x'inhu gyro? Kollok xi ħaġa tibqa' fin-nofs u ddur. Alright. Toħloq friction bil-mewġ fuq bagi, men. Da hemm studju għaw Malta taf l-Università ta' Malta. Malta m'għandniex jiġifieri minn dan it-tip ta' kien sar studju minn kumpanija ta' żejt għax tħalt fiha l-ostja u pratikament daw waqfu ma komplewx fuq dal istudju. Imma l-istudju hemmiet issa ħarġet xi ħaġa simili barra minn Malta, minn sejt fejn ukoll, li diġà jipperfezzjonaw dit-teknoloġija. Għax il-baħar qatt mu wieqaf, dejjem in motion. Hemm xi tip ta' teknoloġija. Li ma dak għad nirreferi għal xi ħaġa li jagħmlu bid-dams biex jiġġeneraw l-enerġija minn ġod dams, ovvjament dik ma nistgħux. Sakemm ma nagħmlux Chadwick Lakes. Hemm oħra sistema li kienu qed jużaw l-Italja bi-flaps fejn il-kosta. Alright. Bi-flaps ġifieri il-mewġ jaħbad mal-flaps u joħroġ dik il-flix, imma mbagħad sabu li jkun hemm impatt ambientali. Allora inti l-aħjar sistema hija li toħroġ daw il-bagi l-barra fejn ovvjament ma jiġux dajes u affarijiet oħra li joħolqu inkonvenjent u daw ikunu qegħdin fuq barra qed joħolqu bil-mewġ qed joħolqu l-enerġija. Interessanti ħafna Estra, ma konx familjari ma' din. U l-ħsieb tiegħi għax kien hemm mbagħad il-problema l-oħra tal-plastik fil-baħar. Flok tuża plastik tuża hemp. Hemp jiġi deteriorate, la sejk, ma kemm tibda l-diju. Dawn affarijiet. Jien nota ġieli fil-polit kan ħobbu nikkupja f'dak li jagħmlu barra. Imma ħafna mill-ħin ma ninnotawx illi jisma' dak li forsi l-ewwel nies dak li jaħdem barra forsi ma jaħdimx għal Malta. Eżatt. U t-tieni nies ħafna mill-ħin l-affarijiet li jagħmlu barra jkunu żbaljati wkoll. Per-eżempju din tal-wind farms l-ewwel ħaġa jiena. Min jaf xem tal-commissions u. Mhux hekk. Immaġina kieku qabbat nies Maltin jaħdmu fuq il-biċċa tax-xogħol u qed naħdmu kollox in-house. M'għandniex għalfejn noqogħdu niġru għandha. Nista' nsik xi ħaġa. Għajli. Inti x'taħseb fuq dis-sistema b'mod ġenerali di tal-BCRS tal-flix. Tal-flix kien kazzata tad-duluri. Tista' tkun 100,000 darba ħjar. Inti rajta insejt fej. Titfaħħom ġobbin, jiġbru. Il-Ġermanja forsi, il-Ġermanja għandhom sistema, il-Ġermanja għandhom sistema. Ma toqgħodx tmur ġox il-Madonna bil-sibar dejjem bil-ħsara. Turru n-nies kju ta' Kristu. Jien sirt inti hawn wieħed xieħ. Sirt inti hawn wieħed xieħ biex tiqnamlek palissa d-dar int lejt bihom men għandi. Insib xi ħadd homeless kif għamilt jien. Għax men, fis-sens ħanejdlek. Jiena ta' fl-istess ħin. Isola flows fimt. Ma battikata minn, għax inti l-ewwel nies xorta trid taqbad il-karozza ġeneralment biex tmur bil-bda. U biex tmur ħataħli ħin kieku kien hemm refund ta' kemm indomu fit-traffic hemm barra kieku ħala tirranġaw is-sistema ta' traffic. Imma insomma għax kieku. Eżatt. Jew jien naf pereżempju. Missek tibda GoFundMe. GoFundMe ta' Tiftilhom kawża ta' kemm indomu fit-traffic. Bissija, kwota bissija. Il-Ġermanja konta tinsemmi di għandhom sistema inti ġest taqbad. U naf li għandna ġaġa simili Malta ma m'għandix taqsam il-Ġermanja taqbad, jew naħseb il-Ġermanja. Taqbad dawk il-flixjen kollha. Titfaħħom ġo tipo bin palmet inti jikkalkula skont il-weight
Eżatt, dik li rajtien l-istess waħda. L-allo kieku tmur għal 5 sekondi u titlaq minn bil-voucher mela toqgħod wieħed. U mbagħad għandek magna oħra minn daw tal-BCRS illi tibda titfa' hekk f'daqqa tipo u mbagħad tiġġemjalek u x'nafija u ġorda iddhom tistenna. U men dal-paj għandna vera nuqqas kbir ġifieri ta' effiċjenza dal-pajjiż. Madonna kollox jaħdem b'burokrazija b'mod ineffiċjenti. Kieku Elon Musk burokrazija sieħbi. Ħanejlek fejn il-burokrazija. Daw it-tenders taf kif jaħdmu jew le. Jew xi commissions tal-gvern jew ġeneralment jew xi affarijiet oħra. Immaġina inti għandek istituzzjoni biex ma nsemmux nies. Ikollok CEO u da CEO ikollu bżonn servizz mont kumpanija. Jitfa' tender ikun hemm xi ħadd li jiġi minnu jew ikun jafu jew hekk, u jgħidlu isma' itfa' tender, issa noħsibek jien. Dik hekk taħdem dejjem, ta'. Ma kellex dubju. Meta konna tfajna tender tal-ħobs, ilu ħafna. Tfajnieh xi ħadd ieħor tefa' tender ieħor, jiġifieri, b'1 mill-inqas. Jiġifieri dak kellu informazzjoni li isma' itfa' 1 mill-inqas ħadd tieħdu inti t-tender. Hemm ħafna ħaxi minn. Issa ta' meritokrazija. Konna din, dak il-1 kif il-prezz li tajna aħna kien borderline. Jiġifieri dak il-1 ma nafx. Xi ħaġa għax inti qed tgħid 1 imma 1 fi kwantità kbira qed titlef ħafna flus. Fim xirrid ngħidlek. Il-ħaxi huwa kbir. Dan jien niddejjaq nuża dawn il-buzzwords tax niddejjaq noqgħod nirrepeti wara dawk li jgħid ieħor imma da eżempju ċarmen ta' mhux taf imma l-min tafu. Dejjem. Riċetta illi il-poplu tagħna batitu iżjed lura mill-qoddim għax inti m'intix ħantik storja u ma tapprezza l-intellettwalità u l-kreattività tan-nies u f'daw il-każijiet kollha. Ħantik storja u ma żmien inġib il-persuna ta' la tkun qabżit li rosti jekk ikun jaqbel Miirko. Ħanejlek kemm huma korrotti l-politiċi. Tmur tgħidilhom b'xi ħaġa ta' korruzzjoni. Il-politiku li tmur tinformah b'dik l-informazzjoni jirrikordjak u jagħmellek il-ħsara fuq min kont qed tgħid li qed hemm il-korruzzjoni. Illallu. Blackmail. Mhux blackmail. Mhux blackmail eżatt, imma jiġifieri il-politiku kien involut. Ma dan il-persuna? Eżatt. Illallu. Għatma smajt, xaħri, ma għandix dubju, Smajt, ħafna. Ma għandix dubju. Anki, per eżempju, tnej fil-politika, ġiġ avukati, u għed irrit jirreprezenta l-liħor, u għed irrit jirreprezenta kontra xurxin, ġifieri. Imma, kellu l-provi liħor li jirbaħa, u l-avukati għallu nsija, mbatt mar għantu avukati għor wara żmien, għallu minna millek il-ċertifikat sieħbi. Allora kien hemm iċ-ċertifikat għandek raġun. Jiġifieri daw qegħdin ġu l-istess partit u ħadem kontra l-klijent tiegħu. Allora jien kif iżobb ħanivvota meta dan avukat u ħadem kontra l-klijent tiegħu? Fim ċirrid ngħidlek. Hemm ħafna eżempju anki servizzi tal-Londri fejn eżempju politiku jkollu servizzi tal-Londri u jibdew jiġbru tal-familja kollha qazza Madonna dak abbuż ta' poter men. Hemm ħafna sieħbi. Għalhekk tlift il-fiduċja fil-politiċi jien u ma rix nispiċċa ħażin bħalma spiċċa ħadd ieħor. Ġifieri għalhekk noqgħod kwiet, imma qegħdin fit-tar biex qabżu lid-doluri. Jiena biex forsi nista' nżid xi ħaġa ħatkellem għaliha personalment. Għandi xi ħaġa fija Australien minn dawn il-politikanti tal-partiti. Isni vera ma nibżax għax taf li personalment. Mill-politiku ma tix tibża, inti tibża. Le, jien mhux qed ngħidlek ġifieri f'dan il-każ, imma jiena qed ngħidlek Sayan ġifieri fil-każ tiegħi. Jiena tant kemm jien ossessjonat kontra dan it-tip ta' konformizmu estrem u dawn l-idejat żbaljati u palma semmejt inti dan nuqqas ta' meritokrazija li hawn fil-pajjiż. Illi
Żgur. Sakemm ma joqtlunix, ħa. Minix ħanqaf netkellem fucking fuq, men għax tant kemm insostni. Men jena li men Justin nisiridu jqumu minn hemm, jena l-ewwel wieħed għax dejjem fil-sens nemmen li trid timxi bl-eżempju, jekk jiena illi għandi 22 sena u fejn daqshekk nista' ngħidaw l-affarijiet men u tant kemm hawn nies illi jaħsbu bl-istess mod palma naħseb jiena men. Mela aqbad anke n-nies li qed jisimgħu dan il-programm u forsi jisimgħu miegħi, aw jaqblu miegħi. Aqbdu u għejdu dak li tħossu, aqbdu u għejdu dak illi temmen, illi għandu jisir f'dan il-pajjiż ħalli men, dal-pajjiż ma jibqax jimxi bil-pasta granx lura, jimxi l-qoddim u verament ikun hawn meritokrazija b'saħħitha fil-pajjiż. Għax żgur illi dik naħseb li żjed ħaġa ħafna nies jibżgħu jitkellmu fuq korruzzjoni. Ħana jmanti jomx Xi spiċċaw ħażin. Darba kitbu li kumment u ma ninsieħ qatt ta' kemm jaqalaw transfers in-nies. Kif jibdew min ikun mixi dritt. Min ikun mixi dritt. U naf xi 5 minn nies tal qalaw transfer dal-aħħar. Min ikun mixi dritt dejjem ħajtuh transfer men. Dejjem għax inti x'għandek meta inti kollok xi ħadd li qed jopponi fuq xi ħaġa li jkollu profit dak li jkun ħajspiċċa ħażin jaqla transfer. U jaqla taf kif jaqlaw transfer sekk, pum. Mal-ewwel qeda sta tsilma u jsibu l-iktar skużi għal Madonna banali, apparti minn hemmhekk hemm każ ukoll ta' ħabib ieħor tiegħi nafu li labulu mal-income tax return, jiġifieri vera fucking dan ma ħjar ma nidħolx fiha. Kif l-esti nipprova nġibu wkoll jekk. Inti qed tgħid f'istituzzjonijiet tal-gvern ġifieri. Mela sieħbi. Dak Johanne jien kont naħdem job mal-gvern, kelli kollegi all right ta' ġifieri ma ngergirx bihom. Mhux il-kollegi ta' fuq. Mhux il-kollegi naf. Imma isni ma l-ewwel tinduna fis-sens ikun hemm min daħal bi pjaċir politiku tipo. U ikun hemm tismagħhom jgħiduha wkoll openly, I mean. Pjaċir politiku u meta fil-verità ikun bidritt. Isma' dali qed ngħidu jekk kulħadd jaf esperjenza. Ikun bidritt. Eċċekkja kemm taw postijiet l-elezzjoni li għaddiet u n-nies għadhom qas daħlu ġew l-post għax għadhom mhux lesti. Iċċekkja kemm taw. U kemm hemm min qiegħed fil-bżonn bħal ħabib tiegħu ta' Miirko, ma tawx post. Għax mhux minn tal-qalba mhux minn ta' ġewwa. Appunto, mhux għax ma kellhomx bżonn. Eżatt. Jew isma' għax hawn ħafna bżonn ta' postijiet u hawn ħafna postijiet mitluqa hawn Malta ġifieri. Imma il-moħħ tal-politikanti ma jaħdimx isma'. Hawn ħafna postijiet mitluqin. Ejja nibdew impartu l-postijiet mal-għaliq u postijiet oħra u l-għaliq inżommu ma nisfruttawx iktar artijiet u nużaw il-postijiet li hemm mitluqin. Hekk qed nagħtu dar il-min għandu bżonn, dak li jrid ineħħi l-art, il-post neħħih ukoll, hemm logħba ta' kif tista' tilab. U l-ikbar ħasraj illi m'għandix fiduċja li jekk jitla kwalunkwe partit ġifieri mill-kbar fil-gvern, m'għandix fiduċja li anke jekk jitla l-oppożizzjoni ħajneħħu dawn l-affarijiet għax jisu ingrained fil-kultura taż-żewġ partiti li jisma' aħna ħanqasmu il-pjaċiri politiċi. U aħna ħan weaponizzaw il-PBS kontra l-oppożizzjoni. Ħana tomit euro ċek. Ħana tomit, isu dawn huma affarijiet. Dak mit-taxxa tagħna stess. Ġista tagħtini discount mit-taxxa, thank you. Jew kellha jiġi xi wieħed ċek pensjonat hemm għax da żiedni. Alla kemm ħadlek imma. Ħaġa, ma tistax tafda lil ħadd minn dawn it-tnejn biex ibiddel affarijiet għax hija ingrained fil-kultura u sfortunatament jisu donnu jħobbu jaħdmu b'mod vendikattiv kontra l-għadu tagħhom it-tnejn li huma. Ġifieri jekk jiena laborist tal-qalba u dana kontent għax naf il-gvern ħajħuħsieb, u jekk jiena nazzjonalist tal-qalba u rrid il-gvern jħuħsieb niet nitlob l-għala biex l-elezzjoni li jmiss jitla l-partit nazzjonalista. Ma ta' fejn naħseb nibda nivvota. Meritokrazija. Ta' fejn naħseb nibda nivvota. Taf x'kienu jagħmluhom li kienu mlaħqin qabel fi żmien il-Medjoevu. X'kienu jagħmlu?
kienu jitfawhom ġo xkwara ma' srib, ma' klib, tates u affarijiet annimali oħra li jikdmu jweġġaw u jitfawhom ġo xmara. Ek żgur ħadd ma jaħxi. Ekku. U mbagħad isibt is-soluzzjoni mela inti. Ek żgur ħadd vera estremista l-ħaġa ma. Le 100% radical solution. Imma żomm kontroll bil-biża kif jagħmlu Jiena il-biża ħanejlek il-biża eżempju għax jekk jitla dak mhux ħajkun hemmhekk, jekk jitla dak ħajolli id-dawl. jitnejku bin-nies 24/7 jitnejku bin-nies ma ħanejdlek naħseb issa l-poplu sa ċertu punt daqhom ta' jisu jitnej jekk inti imma ħanejdlek żomm meta tħares lejn is-sondaġġi. Stant kemm tara nies. Asnati kasom sir. Mhumiex accurate. I mean, l-ebda sondaġġ mhuwa accurate. Imma tieħu idea. Kemm ilhom ma ċemplu l lilek? Għal-sona li għatma ċemplu li. Appuntu. Imma. Kemm taf nies li ċemplu? Le, veru, imma mhux se ngħid li. Jien nista' ċempel eżempju li l-CFB ngħidlu, hello, hekk mill-Partit Nazzjonalista, nħulu fuq Imma ħanejdlek mhux se ngħidlek to some degree mhumiex accurate, mhumiex accurate imma fl-istess ħin għandek imqar id-deja ta' stampa blurjata nħobb insejħilha. U l-ammont ta' nies illi qed jgħidu isma' jmarriċ imur nivvota, jew jekk mhux samur nivvota jħan nivvota tielet partiti u indipendenti huwa iżjed olli minn qatt qabel ġifieri sinjali li sa ċertu punt il-poplu daqhom it-tnejn. Ħanejdlek din, dan l-aqwa eżempju fl-opinjoni tiegħi mill-analiżi politika li nagħmel fl-aħħar elezzjoni tal-MPs. Kemm qalu fuq id-distak niżel drastikament. Il-Partit Nazzjonalista kull ma żied 10,000 vot. U l-Partit Laborista bejn wieħed u ieħor 30,000. Jiġifieri, orrejt, il-Partit Nazzjonalista żied 10,000 vot mill-ar riżultati li qatt kellu fl-2019 taħdelija. Jiġifieri n-nies mhux jafdaw il-Partit Nazzjonalista. Imma il-Partit Laborista, n-nies tant kemm mhux jafdawhom li d-distak ġie daqshekk viċin. Dak il-vantaġġ minimu ta' voti tal-Partit Nazzjonalista ġifieri hawn apatija kbira u l-voti marru għand it-third parties u għand l-independents u għand il-no voters, mhux għand il-partiti l-kbar. Dik l-analiżi tiegħi insomma. Jiena nafhem jien nixtieq naraw tielet partit u jekk ikun hawn tielet partit jien qatt naħseb nagħmel l-abbuż għax l-ewwel vera bdejt nibelgħu f'sori miegħek. Imma naħseb jekk ikun hemm it-tielet partit titranġa ħafna s-sistema politika. Forsi kun hemm xi ħadd minnhom irid jaħdem miegħi fuq li UFOs. Imma rrid ikun hawn koalizzjoni ta' nies illi kollha jridu l-bidla jekk hux xalluk, jekk hux lemin, jekk hux moderati, dawn in-nies iridu jaħdmu flimkien biex iwettqu l-bidla illi kieku minn taħseb tażel kieku. Trid ngħidlek min joġobni? Kieku le, ejja ngħidu xi ħadd li mhux qiegħed fil-politika, nagħmlu xi ħaġa stupida. Kieku xi ħadd il-min tarek bħala kieku. Jien mhux se jaqblu miegħi ħafna nies. Imma I'm quite convinced or I'm sure that he would be able to pull it off. Għax kull ħaġa li jgħid avolja m'għadux fil-politika tispiċċa fuq l-aħbarijiet. Franco de Bono minn. Imma nifhem li huwa persuna naqra polarizing, imma isma' dan għandu bażi tajba ħafna mal-laburisti, bażi tajba ħafna man-nazzjonalisti u għaw ċerti nies li fil-politika kull ma jridu huwa naqra entertainment, fimt? U Franco huwa persuna li żgur ħajġib l-entertainment. Taqbel jew ma taqbilx. Ma naqbilx ma' Franco għax id-da. He's off the cuff. Ne, fuq id-da, fuq id-da u l-lingwaġġ jiena nitkellem lingwaġġ ta' trio, jiġifieri. Mela xqalu fuq id-dawl. Dak ta' kien hemm xi podcast ta' John minn għalija beda qatt ma mar fuq podcastu. Le ħalla komment. Ħalla komment, fuq id-dawl. Bat jiena għajt li trid, għajt li. Le jiena. Li dana, ifhem jiena mhux se nagħmel palek hekk ma nemminx li għandi nagħmel hekk imma n-nies ħallihom liberi jesprimu ruhom. Le eżatt, dik hija ħaġa ġifieri jekk inti ħadd ikkontrolla diġanna l-PBS ħaqqa l-Madonna u l-medji soċjali ma tistax tidaj fuqhom u titkellem liberu biex tittoqgħod attent. L-aħħar li mort niskata men. Ħadd gost nitqajt ma' Angela u hekk u t-tim tagħha vera ta' ostja. Imma mbagħad għandek id-drawback l-oħra li jisma' irid noqgħod attent ma nidajx. Fim xirid ngħidlek. Jien mhux dik ta' għax daħalli għamma klim pal bajt.
jew klim bħal ħara, jew klim bħal da, issa jem da mhumiex klim li nuża ta' frekwenti. Taħxi, ġifieri, taħxi ġa minn kelma Arbi, taħxi t-tiġieġa. Daw it-tip ta' klim, jisu all right, nifhem da sa ċertu punt fuq il-PBS mhux postu jew fuq xi ċenel oħra. Ma wejjem anka l-kelma fuq tgħid jew tnejjikt jgħidulek dik ma tistax tgħidha wejja tnejjikt. Per eżempju bħal il-television tal-Italja barra minn Malta, l-Italjun u affarijiet oħra jitkellmu normali, Mela xinu, jiena niftakar l-ewwel esperjenza, meta mort il-Ġermanja l-ewwel darba, meta kon żgħir, kon għandna ħirġin mill-airport, ħanna morna fis-city center, ħanna ġo ħannut li bih il-gazzetti u tara magazines bin-nisa biż-żejżid barra u x'nafjena. U jisu xej mu xej għal dawn il-nisien ta' tifel li kon dak iż-żmien skantajtet tara għal-bala dawn, imma daw jgħixu ħajja hekk tipo libera, mhux libera f'kollox, imma ma joqogħdu anka fuq il-talk shows tagħhom jużaw kliem ħażin u hekk ma joqgħodux jiddejqu joqogħdu lura. Imma hemm ċerti affarijiet li huma adattati għat-tfal. Hemm ċerti affarijiet li huma adattati għall-adulti. Tagħmel eżempju Jemma bil-rispett kollu, jekk inti ma tridx it-tifel tiegħek jisma' l-kliem ħżiena, mela l-ewwel ħaġa li għandek tagħmel ma tħallekx fuq l-internet in ġenerali, jekk tidħol fuq YouTube kull video li ħatara. Żomna, jekk titfala Alla ma jisimgħux kliem ħżiena l-ibsilhom earplug Kristu. Eżatt, biex ma jisimgħu xejn. Eżatt. Jekk qed tmur x'imkien ħadd tisma' xi ħadd jidej żgur. Mhux ovvja, imma nistabilizzaw kollox hawnhekk sakemm ma jiġux mill-iskola, ħallaw jiddaw mill-iskola. Ġifieri, m'hemmx kontroll fuq di vera fucking banali. Eżatt, inti basta jkollok ledu, fis-sens ċerti kliem użhom f'posthom nara jiena, imma dik minnek tiġi fimt, jiena jekk nara ħanejlek il-ġudizzju tiġi min-nies. Jiena jekk nara wieħed jien naf. Fitri dawa foħra da sforzat l-arax. Le, ma da sforzat. Għaw min jida jombat fl-opinjoni tijaj, ġast biex jitkessaħ bis. Marti għali, għadik Marti għali. So għettejta li da saċertu punt jista jitqis pala arti għax għaw minnu kreativ nibda nibella ħjena. Ma għaw min ġast jidaj, ġast biex ikun jgħid li da u dik jisu Alright, għamel li treatment, imma minn tix timpressjonali li fimt, imma billu jek, tejda f'konverzazzjoni adattata. Miirko sarjaqta in ġenerali. Miirko sarjaqta li xi design fil-mija tadda. Ġifieri mill-podcast. U nafx jekk innotajtux. Imma fem, ili ħaġa u jiena trabbejt. Niġri fit-triq. Ħafna nies fortunatament jisom jilabuha tal-qaddisin daqs li kieku huma qatt ma daw f'ħajjithom. Alla l-assis jidajjen. Nafu tajjena. U l-politikanti li jidaw jien naħseb. Imma mod kbir ta' politikanti li jidaw imma ovvjament qudiem il-kamera mod. Imma mod kbir ta' politikanti li jpejpu jieħdu affarijiet oħra. Daw nies bħal ħaddieħor. Mhux hekk. Imma kulħadd moħħu fid-din ta' party image li trid tkun korrett u polished qoddim in-nies. Qoddim in-nies kun li inti u n-nies għandhom jiġġudukawk skont dik il-karattru ġienu fis-sens ngħid ħafna affarijiet li ma nippretendix li maġġoranza tan-nies jaqblu miegħi. Imma dak li nemmen jiena mbagħad jekk ma taqbilx miegħi prova konvinċina ma tieħaru. Is-sintiet il-Franco kieku tippreferi. Jien naħseb kieku nippreferi Jeremy Camilleri. Tajjeb. Dak ta' d-dolori. Imma għanajda ma' tifel tal-ostja. Ma nafx bizzejiet fuq. Ħabib tiegħi. Fuq l-idejat. Ġifieri. Nħobbu men għandu idejat ta' d-dolori. Konrad jirġabni ħafna. Le, esma' jara. Jekk jiena rrid xi ħadd il-Jeremy nafu eżempju naf li jisma' jekk ħajjejtek hekk mhux ħajmur għal għax imkien ieħor. Fimt ġifieri? Ta' prinċipju. Ta' prinċipju, eżatt. Hekk għandu jkun. Mux għalek joġobni Jeremy u bqajt ħabib tiegħu sew, ġifieri, bqajna ħbib sew jiena u fejn qed jagħmel ħażin il-Labor għall-isma jagħmel ħażin il-Labor u tkellem. Ġifieri. Fejn għamel it-tajjeb u vera għamel ċertu affarijiet vera kienu fucking tajbin, eżempju għan-nies tal-LGBTQ u d-divorzju u affarijiet oħra, kollox għamel dawn l-affarijiet tajba u issa qegħdin fistat fejn isma' kollox miex ħarin imma fil-verità fakkim m'hemm xejn miex ħarin.
Dik id-differenza jekk inti bdejt tajjeb orajt mort ħażin. Erġa' prova rraġa' biex tmur tajjeb, mhux. Mela xinu. Il-motto aħxi kemm tiflaħ għax naħseb mhux ħanitilgħu. Għax hekk kisa l-istorja. Il-motta kif ġi manipulat il-politika f'pajjiżna li fl-opinjoni tiegħi qasbis għadha politika ma' opportunizmu u partiġjanizmu estrem illi għatirit jasal xi ħadd u vera nemmena bil-kbir illi ħajasal il-moment fejn dan jinqata' imma il-poplu jrid jibda jagħmel sforz, in-nies iridu jibdew jagħmlu l-isforz illi jisma' dawn l-affarijiet aħna ma nemmnux fihom, dawn l-affarijiet huma skaduti u antiki u issa wasal iż-żmien biex pajjiżna jerġa' jieħu id-direzzjoni illi għandu bżonn biex inħallu fl-aħħar mill-aħħar pajjiż aħjar milli sibnieh meta gwadajnjajnieh aħna. Miirko, qabel ma nagħlqu. Nixtieq nagħmel podcast oħra miegħek. Bil-qalb kollha. Oħra sieħbi. Bil-qalb kollha ħadd pjaċir ħafna. Anki jiena tad-dolorin. U fis-sens meta tara xi ħaġa hija surreali d-differenza bejn meta tara xi fuq il-mobile u meta tkun fiha fil-verità. U għalhekk nieħu isni pjaċir nagħmelhom daw. U nkun onest miegħek, probabbli l-podcast tiegħi stess minn is-sena għax nitqalla nisma' l-vuċi tiegħi u ma niflaħx nisma' l-vuċi tiegħi. Welcome to the club. Imma xorta waħda, forsi nispera li joġbu għan-nies. Joġbuhom żgur in-nies. Grazzi Miirko. Thank you, Nirringrazzja s-semmija. Naħseb dal-aħħar wieħed ta' dis-sena. Narawkom għas-sena d-dieħla. Grazzi ħafna. Thank you, Miirko. All right. Ejwa. Lusso,